Take-Two jixtieq jirringrazzja lil Hansa Wines and Spirits, onlineintimates.com, Nokla, Customize Nation, Country Terrace, Ultimate, Lourdes Optician, Fior di Vita, OK Home, Donut King, Cheap Trolley, CMYK. Hello. Hello. Boys illum. Yes. Waħd illum, girl. Oh my God. Iva. Xej, tajjeb, waħdek il-lum. Xanna, me? All right, okay. Inti ċerġa ġej tamela. Mux intu għattu xaġan iġi. Don, ma stawx Mela, qabel introduċu. Dili ma sibux il-guests. Qabel nitkellmu ma' Kevin, ħana jdu għalix jgħataw Matthew. Ejja, najdu għaxa. Għaxet namlu show ma' Matthew. Sawa. Stand up. Stand up. Li jismu show. Xismu show? Jaqawek jismu. Simċet najdlek. Le. Tajba l-idea, emma. Xismu show? Tajba. Vera tajba l-idea. Xismu show? Lalla, mun provo ferma l-ċaħat tanzjandi, Xismu show? Et najdlek, xismu show? Tajt namlu ħajak il-show. Xismu show? Għal-kem li semmi għanna tajjeb, ħana jduħ il-Kevin. Tajjeb. U Kevin jazel li wieħed. Għal-kem daġu ħareġ fil-promo. Ma jaqibdu. Mela. San Sultana Show. Minar it-tis. Ma Matthew ikun isu l-qaddis. Eżat, għax vera li għu. Kontrast. Torch box, Kontrast enormi. Bitċajt. Ninti preferi xismu show jew San Sultana Show? Xismu show, hello, San Sultana interessanti. San Sultana. Il-bniedem, il-show. Isma jek imorru għal xismu show, bazzikament, Kevin kun xinna xie satej naħsbu fuq dal-isem, Apparti ġaġik ġatilna b'minimissu. Minimissu konna edin. Dak hija, Brandon. Brandon, konna edin domna naraw xħan semmu da. Daħal da t-tifel kellu kem. 14? 14. Xettam, minimissu. Għaxem mid-double meaning tal-passata. Meta joħroġ il-podcast online, tipo ħanħu screen recording tal-li għatnajt, ħalli għak joħroġ il-show, bat. Tuħu naqra, U emmek nġibu eżempju ċar ta' kif wieħed nidem li jgħamil il-flus u jiena li għas-sponsor wieħed mandi. Guys, jek tidu t-sponsor jaw il-show, kelmu l-Matthew. Eva. Carlos, timli li xtazza sħiħa. Għadda kandu U niġu ġibtara. naħsulkom id-dar. Teħila. Għala xaħna. Le. Biex jinħallel sina. Mela, ħalla mitċajt. Il-show li Matthew ma jafx jismu ma jenat najdu jismu San Sultana Show. Jew xismu show. Mid-dera ħajkon. Ħajsir. Tejsu darra ħajkon diskutuwa mid-dera. Sekonda, ħanna ra jafx Matthew affarijiet fuq il-show tijaw stess. Meta ħajsir Matthew Jek show. u se zbaljat, għax nħobb nħawat id-dates. Ħajsir fit-21, 22 u 23 ta' frar. Bravu. Sawa. Il-weekend ta' wara San Valentino. Eżatt, u l-ġimma, il-weekend ta' qabel il-karnival. Eżatt, ġifri Valentino, Jidħol kaxxu, Matthew, jidħol Karnival. kaxxu. Eżatt, għodu eżattu. Jidħol kaxxu. Sulu, ġifiri, u bħajsa ħajkun sulu, imma ħajkollu l-assistenza ta' Carlos. Ta' Carlos. Support. Xejn eħxu. U jaffi kollu xaħat li jishtiq ikun parti mis-show, imma Matthew ma jridux ikun parti mis-show. Imma dal-persuna tiħess li għana biex jidħol fix-show. Ejfa, u koll. Li huwa il-life. U koll, ejwa, il-life. Għazzizna. Kull frickin jum. Fimt, imma Madonna. għat nipruvaw neħelsu minnu. Le. L-unika għwej kif, ovvjament, l-unika mod għalfejn nistaw naċċetawx ħajħad minna bxejja. Eżattu. Ma saraw. U l-ħar ħagġa fej? Is-City Theatre, il-belt. Yes. Tal-January Union. Bravo, u minn fej tickets? Il-tickets minn fuq, Ticket Monty. Bravo. Yes. Sara, kamu prepara? Najdlek. Guys. I'm looking forward, because Matthew on stage is a Awesome. fucking, imma vera fucking. Vera, Fucking tajjeb, man. Ġiri kien ikonna sketch minn imissu li għat mural sorma u Matthew jirna xirru. Isma, u eżin, di ovvjament, indu ħatum taħmu fl-imkien, so ovvjament. Ma jina nafu ftit il-met.
U maċina Matt najdlu, insomma. Kevin Matthew. Fil-qasira x'Matthew. Twil wis, Mbagħad Sultan ma spiċċaqat. ħaġa li għandek id fuq il-park li meta taqmjaw in real life, the same. Yes. Ġifieri fuq il-palk. Naturali. 100%. Vera mhux qed ngħidha just biex nimlik biex jama jew You're a very funny person. Però forsi xi ħaġa nsaqsik u mbagħad irid nsaqsil Kevin xi ħaġa qabel nibdew sorry. Fidejk qed inħallik. bonus. Wara dak id-daħ, and you're like really, like mill-ewwel tipo taqliba ċajta, int kapaċi toqgħod fid-dwejja. Fimni, ċiġviri kon fid-dwejja. Li għabdek dik id-dwejja u toqgħod bih jew taqbad u tiċċajta biex taħrab minn Mux daqstan, ġili niċċajta biex naħrab naqas situazzjoni. Kapaċi toqgħod fid-dwejja ma jew le. Ġili rnexxieli, ma mhux jena jgħidu mhux Forte tiegħek. l-ambjent tiegħi. Il-Kevin imma nafux hekk fil-profondità tiegħu. Le, Jiena naf the public person, so I'm very interested. Jiena nafu l-Kevin. Tkellimtu fil-profond. Mela. Imma ftit on few occasions, ġifieri. Imma kellna ċans insiru nafu xulxin like quite a bit naħseb. X'taħseb li ma jafux in-nies meta jaraw il-persona tiegħek fuq dak li int fil-verità? Kombinazzjoni x'godet fil-kalarija. Jgħidlu istra jien naħseb daqsxejn mhux riserv. Ma sax li diskrivini para riservat, imma nemmen illi meta jkun hemm kamera isni noqgħod attent ħafna x'ngħid. You care for your public image. Kważi barra għatlu kważi qed nieħu biex li għad illum għax jaf jisni noħroġ iktar kważi ċertu affarijiet profondi li ħafna nies ma jafux naħseb. Again, eżin mhux għax forsi nies interessom. Le, ma just in ġenerali. We're just having a Jiena naħseb conversation. in-nies interessom. We're just having a conversation. Jiena naħseb meta tisma' Interessam, ma interessax ma Le, interessax. ma meta tisma' ħadd ieħor jitkellem dak il-mod Hekk awtentiku. naħseb jien ukoll. Inti tara lilek innifsek f'dik il-persuna naħseb tagħmel differenza kbira. Ara ma ta' madwari nies li huma close tiegħi like Malu inti jew quite an open book ta' ħafna. Imma I choose ġifieri nażel ma' min nitkellem. Qabel kont Titkellem ma' kulħadd. Ġifieri saqsejtni kif int u dik fit qajt miegħek nofs ta' triq li ħanajdlek. Kollox. U x'bidlek imbagħad? Ħanajdlek imbagħad tibda tirrealizza li sfortunatament nixtieq illi d-dinja tħallik tkun hekk. Eżatt. Għandek tal-tilbes maskla u taħbi u. Għax aħna kollha ngħaddu mill-istess affarijiet. Eżatt. As you grow older, jisek tirrealizza li speċi sfortunatament mhux kulħadd iridlek il-ġid. Eżatt. Tipprova ma taħsibx illi fil-ħażin, jekk inti tkun moħħok taħseb fit-tajjeb tipo. Qabel kont naħseb biżgħet fit-tajjeb, illum il-ġurnata jisni Toqgħod attent. nifhem x'jista' jmur ħażin, ma that is what we call mhux jiena ġifieri in ġenerali iktar ma tikber għalhekk jgħiduk Minix imma klim ix-xieħżon fih. Le, ma l-esperjenza tagħna. Għax esperjenzajt ċertu affarijiet fajtek li tajt isma' di ħanejda di ħja ma ngħidix. Mhux b'intenzjoni. Dik maturitarja. Biex ma mhux ovvjament. Jien naħseb li maturità dik, ġifieri jiena wkoll bħalek. U nħoss li speċ ta' li ma jkollokx boundaries are the most important. Għandi xera, Carlos. Għandi xera. Ixrob ftit. Xrob ta' sħiħa. Sanġibu l iktar. Ħatmutinna. Għata minn fuq, Mirko. Jiena ħanajlek. Għata fuq Kevin u Carlos. Jiena issa erġa'. Dan il-programm. Issa qed nkun iktar open and I'm sharing more of myself publicly għax qed ngħid jisni ġejt ma nafx forsi x'wasalt fet għax inkont hekk ukoll jien kont vera magħluq u spjegajt kemm il-darba li meta kont bullying ħafna affarijiet mhux għax ngħidha ħafna. Imissa jisni wasalt feta illi żomm sekonda x'naħseb il-għali ħadmu biċċa ġobon ta' Fjord di Vita forsi għaddi. Għaddilek. Ek biex tuħu ġobon. Ħanaqbad nisol bil-bladdoċ. Għad ma missejtux dal. Ġaħartu kol. Issa hu iktar. Kienet xi trik di biex tuħu ġobon. F'kax naqbad nisol. Lissa. Diskors bil-kliem, u mill jixtaq biex jiddej. Eżatt. Lissa jisni ġejt fi stat fej I'm opening much more about certain things. Naqbel li għandu jkun hemm ċerta punt fej ma tajx kollox għax in-nies mhumiex. Le, ma jinnifmu l-Kevin. Imma le. Ġibtu kollok affarijiet li huma tiegħek. Għadni kifat nemmen li Naqbel. kollox. Pero. It's all about finding your safe space, my U opinion. ġieli wkoll jekk ikun hemm suġġett
illi ħataddi l-opinjoni tiegħek imma mingħajr inti ma tkunx daqshekk edukat Fih. fuqu. Tittoqgħod attent. Tittoqgħod attent xtajt, għax jaf inti tkun qed alright titesprimi ruħek, imma anka l-kliem li tażel. Tista' tħalli effett. ħafna minn missieri taġi, missieri dejjem jisu. Oqgħod attent fi kliemek. Spjega ruħek imma there's always a better way of saying things. That's such a nice, there's always a better way of saying things. I like that. So illum il-ġurnata l-ħosti sibt bilanċ bej qabel kont inżomm ħafna ġofija u speċi anka jekk iddeqni xi ħaġa ngħid iva. Illum il-ġurnata ma ngħidx le, nispjega ngħid isma' jiena dil-biċċa xogħol dil-ħaġa ħadd hekk jew dan. Nixtieqek tifhimni, biss però nixtieq insibu kompromess. Però but I will say it. That's important. Loud and clear, ħalli mbagħad mhux jiġi xi ħaġa dakinhar and ma jiena tijwa tipo. Kemm importanti li qed That's a very nice opening. Il-ġoben tal-Fjord Vita. Il-ġeben tal-Fjord Vita. Ħadem għax kif tara marit li xerqa. Ħatibda tparla. Għal kull tip ta' Mhux biss tajjeb fit-toma. kull tip ta' xerqa. Iżda, jgħinek ukoll bix-xerqa. Tifhem? Mela guys, qabel ma nibdew toast, Ma lissa nieħu. ħanajdu l-verità kollha u l-verità biss. Cheers. Cheers. Sigla. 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 Kollu fuq wiċċu. Mela. Erġajna lura guys u ħanibdew il-famuża logħba u ovvjament Matthew għat jikoll il-ġobon. ħassoltu Matthew għati jikol u bħassoltu ħatibda jebi. Xien smajt li dal-ġobon tal-Fjord Vita, jekk nieħdu apparti li waqt ix-xerqa ta' Abigail, jaff nitlef il-pis ukoll. Isma, Fjord Vita. Mirakoluż dak il-ġobon. Sponsorjaw l-show. San Sultana, Namlu pletter backstage. Sultana, San Sultana. Daw l-affarijiet għaddis li ikoll il-ġobon u tolqos. Mela, eżatt, għadek San Sultana. Għaw jien smajt wieħed li dar bonġviri qabat l-momlu f'imbit. Matthew! Tajba kien. Matthew! Leġenda, ma kien tajba. Saqsi l-ewwel, domanda serja. Lest? Is-serja. Ejja, żomm. Dejjem tibda. Mela, naqa politika hekk isa. Jekk tkun fil-poter, u għaċċo inti kieku, tużaħ biex tgħin xi ħadd qribek u aċċettabbli li tagħmilha dik il-ħaġa kieku inti tagħmilha, jekk tkun fil-poter. Kien fil-poter? Ma skont kif għattejnu, skont kif għattejnu. Ġifiri per eżempju jien naf, bżonn xi għandu bżonn xi ħaġa, jew għandu bżonn xi job, jew għandu l-bankina, inti persi inti għandek il-poter biex tgħin. Jien ġa kważi nagħmilha u m'iniex fil-politika dawwa. U ma nħu xejn minna. Per eżempju? Kemm jien għalaw kanen użbu pes m'għandi bżonn. Ma taħseb li għandu jkun hekk imma. Ifimni, li xi ħadd jabbuża minnek mhux tajjeb li kulati tara ħansaqs il-Matthew biex. Le mhux għalhekk qed ngħid. Ejwa, le ma nieħdu ħalija. Okay, sorry. Ġvien ġa nagħmilha. Issa kien politikant, skont xed jitlob hu. Taf kif? Għalli tagħmel differenza kbira. Hemm mod tgħid li daħħal it-tifel. Femt u da miskin ġidra. Bil-rispett kollu. Ma qatt ma studja xejn. U ddaħlu jien nafa għandna Assistent tal-Ministru. Xi ħeġġa, eżempju. Sejr mhux qed ngħid li jiġri hekk sewwa, ġeqlaw li tamal, mhux qed ngħidlek għax dak li tra bil-aħħar darba. Jien qed ngħid li jiġri hekk, imma jien qed ngħid li jiġri hekk, ma ma tsir. Xi 80,000 fis-sena. Imma ħalejlek hemm eżempju Per eżempju ġitni figura hekk ġew moħħek. Per eżempju 80,000. Per eżempju qed ngħid għax inhu Karls inventaw l-istejjer, fl-immaġinazzjoni tagħna. Tajbin, u 80,000 vera Figura interessanti. U vera dettaljata u preċiża. Le, ma fis-sens. Issa jiena ngħidu fuq di tax-xogħlijiet. Jien ma ddiqni xejn, ġifieri li inti daħħalt il xi ħadd hemm, imma ma skont f'liema karigu wkoll sewwa. Imma jekk jien għandi l-istess kwalifiċi. Iwa le, ma naqbilx ma fis-sens inna kwalifiki. Ifhimni. U ma naqbilx li eżempju inna fejn ngħidu laħaq dal-gvern u dal-ministru. Ma naf il-ħadd. Iwa le mhux fair għandek raġun. Imma jien qed ngħidlek li. Inti tagħmilha kieku tgħin tal-familja jew le. Kun onest. Mhux qed ngħidlek skont x'għandhom bżonn. Skont hu.
Jiena daqs kemm qod għat-term tal-familja tiegħi kien Jien naf ngħaddilhom jekk għandhom- in-numru ta' xi ħadd Eh. biex jinqdew minn għandu. Il-qata tiegħi huma li waqgħuni għannik. Ġifieri fehmt qed ngħidlek imma għax il-familja tiegħi wkoll. Bl-ebda By disrispett. the way, fil-stand-up comedy għanna section kolla fuq missier Matthew. Fuq ir-relazzjoni Eżatt. bejn Matthew u missieru li hija vera interessanti. X'ismu l-papa? Robert. Right, Robert. X'ma Sirna nafu Robert? ħafna fuq Robert. ħafna. Ġifieri jekk jiġi ħadd jgħidlisma jiena fandi problema imma tkun bis-sens ta' mhux għandna jenna fiġi xi ħadd jgħidli isma' Le, per eżempju, nanna titsodda f'dar tal-anzjani. f'dar tal-anzjani. Tipo taqbes il-kju biex tidħol. Le, taqbes il-kju le. Ma lekx ħad iġi tkellmek. Ġifir Kieku tħalli n-nanna Kieku m'għandix bżonn tkellmek. Tħalli n-nanna d-dar bir-riskju tkun waħeda. Antipatka. Ma antipatka. Le, antipatka. Lek, ma xiex tagħmel naħseb kieku, kieku kun dik x'tagħmel? is-sitwazzjoni li eżempju xatt ma jiflax mill-familja tiegħi naħseb li nasal u nagħmilha. Tamena. Iva. Imma mbagħad, ovvjament li żopp, allura l dak ma jintux għandkom raġun, nifhimha imma Il-familja ovvjament, familja. taf kif il-familja mhux ġidak, u għalli isma' ħanet Jien il-familja ta' ħankun sitta. onesta. Aw, eżempju sitt familji u ħadet l-voti kollha tagħnek ma taqdinix. Dik eżempju dik mentalità tal-ħara. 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 L-għodnet kien bit-sens ħafna tajjeb. Thank you. Proset, Matthew. Kif qatt ma kont ma' Matthew meta jixrob? Ija. Kanna xie episodi. Uwa, għalija, Matthew nħobbok, nadurak. Imma meta tixrob insopportabli għalija. Ma jieqafx jgħid, jeħel miegħek jien naqsa minna ħal oħra jsibni. Naħġej, Il-Bright Film jisbu Watcher. Għaddat lajt film bil-wisbu Watcher. Jibqa jħarek, jibqa jisegwik. Jieħu ras. Alla. Carlos inti. Alright, jien kolla seri, guys, U hija hija tfa' waħda serja. Wara din tfa' waħda Mela, Mortadella, please, Matthew. alright, Kevin. Ma diġa btit, ma grazzi, sorry. Għax preslet il-bord. Thanks, bro. Kevin Paul. Tini, Kevin. Mortadella. Għajtlu. Liema lezzjoni tal-ħajja tal-limt b'mod ibes. Interessanti. Tal-lemt Lezzjoni motivi. Liema lezzjoni tal-ħajja tal-limt b'mod ibes. Automatically, ħanmur għallura ħar esperienza ġit frasi. Alright, ma set, go. Fari li jaraf hija l-esperienza ta' Spectre. Ustra? Jiena ovvjament, għal min ma jafx, kantant mużiċist, doq il-xol tijaj huwa Naħseb kulħadd jaf. Naħseb kulħadd jaf. Forsi jkun xat li ma jafni. Eżatt. Biex Salesman ta' naqdaq xej karozz. kontekst. Biex jkolkom xi tiex qabdu lili. Abdul Kevin. Jaf il-kanta ħafna. Il-number, sorry, il-number. Mela qablu l-counter li Jew il-Kevin jew l-analis mifsut, il-ħabibat Eżatt, l-analis mifsut. ukoll, Rajt analis, ċabċi pal-analis? ċabġi bħala najz. Jak tidu jien nġi nkanta u għol. Le, Matthew. So, basikament, jiena l-mużika nħobba b'mod esagerat. U verament nħoss li fil-mużika m'hemmx kompetizzjoni. U fl-art in ġenerali. Ejja, Ġifieri taf kif li ħafna drabi ngħidu dak il-kantant aħjar minn da, jew da Zeffin aħjar minn da, jew dal-pittur, jew dal-artist, jew dal-attur. You can compare u tajt da. Joġobni iktar. Imma ma tistax Imma you can't say someone ħanidħol iktar fis-settur li interessa li huwa l-mużika ħanejtek. So ġiet din l-audition ta' ġi din l-application ta' Spectre jekk napplika xogħol ħadd ma ġeni ta' ġifieri ħadd jiena. U isti bdejt ngħid daqt nitkellmu naħseb xi 3 years ago naħseb. Kon diġà naħdem gigs, eccetera, imma isu qatt ma kelli dik l-esperjenza li kind of nitla fuq park, laħadsem Eurovision, laħadsem, I don't know. Eurovision maħu. Ma hija tlajt imma like kont kitarra u like, and ġejt fi stat fej, it's like, what if maybe someday istinkun The star of the show. Il-main singer, ha. Yes, you had the stage. You had the stage. But for Were you me, afraid of that? xinu? Kontet bżajt minn fatt li tpoġġi li l-kien daqsek fiċ-ċentru. Il-ħagġa, tajba ħafna, il-mistoqsija, jiena
ma nfittix il-mużika bħala forma ta' popolarità, jew jiena just. Tħobb If il-mużika. ikun kellek tgħidli x'inhu l-ħolma tiegħek hija li nikteb song tmur international like tasal mad-dinja kollha and it's not important li jafu li jien. Ġifieri like qed nkunx is-songwriter. Extraordinary. I mean, it You would be just nice. share your music with the world. Yes, ġifieri sabiħ li inti ħriġt fitri. Proset, I mean, I'm not saying li mhux sabiħ, imma it's not my ultimate goal li but unfortunately, fortunately, it comes with it. Ġifieri Yes. jekk automatically taf din id-diskja popolari, isek tgħid minn ta' minni. Mhux hekk. So, But it's not whatever. It's not why you do it. It's not Ġara why you X do it. Factor umbar. Umbat, insomma, applikajt, li ġara huwa qabel meta ħarġet li jena applikajt u I posted Yes. online li I was taking a part of the X Factor. Kien hemm ċertu media portals li kitbu Kevin Paul. Pressure. U bdejt nara ħafna kommenti, per eżempju, miftema, u Il-loss, ejja, vera, vera. U Għax daġġa popolari. automatically dak li raw n-nies u dak li verament tkun inti huwa ħafna differenti. Ġifieri forsi ma nafx mill-li stajt nifhem il-kommenti, n-nies ishom naħseb dew jinterpretawni li jiena stabbilit. Issa, what is stabbilit? I mean, jiena ma kellix original songs, like qatt ma kont ħadd sem Eurovision, so għaliex stabbilit fuq li ma bażi jiena stabbilit. Għax nagħmel il-covers, does that make me stabbilit? U ħassejt pressure? Umbat, ovvjament, peress li ovvjament kien hemm dawn l-artikli, eċetera, iva ħassejt il-pressure, għax umbat meta jiena actually ġejt fl-audition u kien hemm il-kontestanti l-oħra, I was like, I didn't want li huma jħarsu lejja, so jiena vera hemm il-fottimenti, jew vera hemm il-ftehim minn taħt, fimt? Asli jiġru da Malta. Imma ma nafx li X Factor jiġru. Ħan itkellem jiena. Jien naħseb ikun hemm minn barra, naħseb ikun hemm persuna li l-producers jipreferu li terbaħ, għax ovvjament Malta tkun kontenta jekk terbaħ dik il-persuna biex ix-show jispiċċa happy ending. Fimt naħseb hemm dik, imma ma naħsibx ikun hemm fottimenti. Ma naħsibx. Għarajna fil-kastijaj, jekk kien hemm ma nafx, ma rajtx, ġifieri, so like. Għal jihdu pjaċir li għax Kevin ġeja fuq in-nies. Mhux hekk ħatatira U bħala producers, Għal definitely. producers u marketing. Imma l-Kevin hija Għal-Kevin il-pressure ikun daħal iktar pressure. Għax kulħadd qed jistenna aqwa minn kulħadd. Oli, ovvjament li jiġri mbagħad huwa li jiena at the end of the day, it was my first experience going into something like this. Yes. Diġà kont qiegħed naqra doubting myself speċi issa mhux tal-irid inkanta sew, tal-irid inkanta sew. Jekk mhux żball, tipo. Tiegħek ħadd tidher ikbar. Basta. Eżatt. U n-nies mis probabli qasqat ma ditilhom minn rashom li da qatt ma ħasem waħdu fuq stage. Probabli jgħidlek dak Kevin tajjeb. Mhux Għalih faċli, għandu esperjenza. Ma different, it's different. Mhux hekk. Jiena mdorr indoq bil-kitara live. As in on X Factor stage, there's a track li hija 2 minutes twila and you have to sing minn hemm sem. Jekk qiegħed live jienu għandek trid nagħmel chorus ieħor nista' minħabba si qed nieqaf. U x'tallimt imma? Issa ħanasal għall-punt. Għax qed intawwal ukoll. Le. Basically, meta ġejt fil-kategorija tal-boys, nisper li ftakru mamma jena li kienet a big deal. Kont kellimtom li l-om il-boys kon għedin naraw xie chair challenge oħra, għatan isma, boys, tipo, vera taraw daw l-artiklu, jek għatan ma jgħetkom xtħossukom, jew taħsbu li jien naħseb li jien aħjar minnkom, jew li tipo, għax I don't feel that it's fair, li it's pressure put on me, u ikun hemm xi messaġġ li jiġi jidher lejkom. Messaġġ veri, messaġġ mill-medja li tiġi tiftijem ħażin u nħossni isni ma sax ninkompli magħkom. Għax l-esperjenza magħkom, ġvina rrit. Għax jien minix wieħed minnkom. They create boundaries. They create a boundary that you can't blend into the Eżatt, inti isek barra minn grupp. Anyway, so cut a long story short, kont wasalt fis-semifinal tielet waħda, kont għamilt performance ta' Money Heist, u mbagħad kont waqgħet bottom 3 fis-sing-off. U sing-off vera stunajt, vera kont. Imma ġġar kien hemm xi technical li xu. Le, ommi, I was overwhelmed, excited, and then it's a mixture of things, tipo, Kevin Paul,
ħajerbaħ għax il-klim qabel tħallna ta' mux il-vjaġġ. Kif kollu jerbaħ. So dik il-pressure. Mbagħad speċi all right. So when that happened? Mbagħad meta ġejt fi sing-off speċi I really vera ma xtaqx nagħmilha sing-off, like vera għattilhom nista' ninqala tipo mingħajr ma. Għamel sing-off. Għax mbagħad isni ġejt meta inti qed tagħmel il-live show, you're just literally singing the song li preparajt and then tħalli fidej in-nies li jew jivvotaw jew ma jivvotawlekx. When it's sing-off, I'm literally competing against someone directly, like I have to be better than you. And it was against my values. My values. Dak il-kien inti ħassejta qed tistona konta tinduna jew le? Jew ma tarajt wara għandu. Ma niftakarniex nagħmilha il-song. Istra. Però mbagħad meta smajta fuq YouTube realizzajt li kienet toġobni s-song qabel kantajta jien. Kemm int Ġej ma baqax toġobni mbagħad. Skienet is-song għax insej. Madof, taħseb bleqgħu neħħejta minn moħħi naħseb. If you're not the one. If you're not the one, then what does much? I'm not going to attempt. Did it Mux ħana ġewwa ġalkom. U x'kienet il-lezzjoni li tallina? Issa l-lezzjoni sewa l-lezzjoni kienet illi naħseb internament, naħseb qatt ma kont ħadd daqqa li miegħi nnifsi. Fis-self-esteem. Kemm konti li ndoq fil-music. It was easy, don't get me wrong. Mhux easy, but it was my world. Like if I want to go play there, I go. Yes. You naturally understand it. You know, it's just my job. I do it. I love it. You know, no pressure. I can sing whatever I want. Isni mbagħad meta lajt hekk isni hekk ħaddaqqa naħseb li kelli bżonn. Hekk speċi it was a mixture. Jien ma qatt ma kont bniedem li naħseb. Ħaddaqqa li kellek bżonn nagħlaq. What did you carry out? Imma naħseb ir-realtà tal-ħajja. Ħafna nies ma jifhmux illi meta inti tkun jgħat f'dik is-sitwazzjoni fejn ħafna nies qed jarawh. U tara ħafna kummenti mixed. Ġifieri kun min jaqlalek. Le, dik il-ġimgħa qalawlek ħafna. Jekk għandkom xi dubju fejn għawla. Naqrawhom il-comments, ġifieri jekk tridu tweġġgħu xi ħadd tagħmluha, nissuġġerkom ma tagħmluhiex. Għax vera. Għax kollha isna maħniex umani, kultant mhux qed titkellem uman. Eżatt, min jikkommenta, jien ġieli jekk risposta tiegħi. Jgħaddi minna. Mor neħdu kafe. Sirafni. U jekk tibqa' bl-istess opinjoni. Le ħanajdek. So, taf li Peppi għamela. Peppi kull persona jidħol ikellimhom u hekk hemm bżonn jiltaqa' magħhom, ġifieri Peppi. X'tar kemm għandu xi jagħmel Peppi. Enta qosejjer. Mhux vera ma jew, għalġa nkellimhom kollha u badhom. It's very easy to sit at home and write. I hate that, Istra. Why do we do that? Darba jien ma jaffettwawni xejn, jien jaqlaw li ħafna u manna jien nitħaq komplu qalaw li ma taffettwawni assolutament xejn, anzi jien inħoss kompassjoni li ngħid jaħasrandhom ir-rabja, aħjar toħroġ miegħi. Aħjar toħroġ miegħi milli ma' tfal jew mal-mara oħroġ miegħi, jexir mhux qed Darba rajt reklam u t-talima kienet li dak kien basically dak kien hemm guy f'taxi u taxi għatal wieħed f'nofs it-triq, ħareġ daw, bada jirrabe, waddablu l-garbage bag, u daqlu ħatħalli jgħidlek hekk spieda, għallu he's throwing shit on me because his life is shit. So much shit, he has to let it go, it's okay. And that's life. Ħazak mistoqsija ma, what was the takeaway from that experience? Issa, l-lezzjoni kienet illi in terms ta' mużika nitkellem, so mhux il-ħajja in ġenerali għax. Istimat ġejt f'tisfistat fej dik l-ammont ta' stage fright jew dik l-ammont ta' min jafx. So kind of isni I grew out of it, speċi isni what could go wrong. Eżatt, you face the worst. Li di kaffeċċajta. Inħossni li dakinhar li ġrat mhux ħaddaqna ġibi kont imkisser. Imma mhux imkisser, mhux niftihom ħażin. Le, mhux imkisser. Għax iddiżappuntajt li kien nifsek. Dabba l-plejer tal-futbol jieħu gost jilab fil-pitch. For me, the stage is my pitch, you know. It's like I like to be on stage. So for me, it was like there are two other chances li kienu semi-final u l-final li ma stajċ niperformja. That's how I took it. Le, u barra minnek you let yourself down. Ukoll, imma yes, it was my first. Imma mbagħad ħsirt li my first kind of time li l-mużika disappuntatni. Does that make sense? Kienet l-ewwel darba li ħassejt li dak li nħobb ħafna weġġani. That was the
But so the lesson was illi dak li naret dillum l-ġurnata ħajti. Le, ma dik super drammatika xo. Għala, affarijiet le. qar li jistgħu jiġru Le, fil-ħajja. ma naħsibx, dik ma Imma Illum il-ġurnata ngħid kienet l-aħjar ħaġa li se taġrat li. Istra. Illum ngħid kienet l-aħjar ħaġa li se taġrat li għalija mużikalment. Għax kbirt. Għax inħossni my opinion on my own self. Inħossni improvjajt, inħossni karattru iktar sudajt, you know, it's like il-ħajja, in ġenerali, ġifiri, this is just one example. Tafal kollox fil-ħajja. Yes. Nixten zid ċaġa zaħira, un bat Kevin missu jisaqsi. Jiena meta, rajta xin, tjammel il-sinjali ta' Aiden. Il-ħin. Tissemmi, jiena meta kont vera at my lowest, kelli l-anxiety kont gravi, kien jgħidu li n-nis, kien jgħidu li when you find your way out of it, Umbat ma tibqax tibża minna għax taf li d-dejjem tista' terġa' toħroġ. Ġifri l-fatt li inti kont hemmhekk u ħassejtek fil-qiegħ imma ħriġt minna u kbirt, taf li jekk terġa' tkun fil-qiegħ, taf li tista' terġa' tikber minna. Il-fatt li ġarrabta issaħħek. It's facing your demons. Once you face a demon, that demon loses its power. U naħseb ħaġa li tagħmel qed irrex tal tajt li ma ffettwatek. Le. Xofri ħat affettwak. Għanna li kikut ma taffettwak, ġifieri ma tħobbx il-mużika. Mirak najt. Eżin, semmejta l-lum għax saqsejtni like. Le. Pero, Nasab importanti. Recently I realized li għamil żmien kon najt X-Factor, niprofa nwarbu minn moħħi, speċi għax ifakkarni. But nowadays I embrace it u kważi nirringrazzja il-production illi għaddejt minna. Ekk, ġiviri għal-kem dak ma sax nifima. Importanti dik il-ħagġa. Ma sax nifima l-lum nħossni vera ekk. U kważi nixtieq ngħaddi suġġeriment l-nies biex jekk hemm bżonn għamlu xi ħaġa u fallu. Ijwa. Il-lallu. Dik li għaddhom il-falliment. That is a very strong. That is a very strong. Kemm importanti tajdi. Ommi kienet tajdi, you have to learn to fail. You have to learn to fail. U you have to learn to be with that discomfort. Għalek il-met jusaqsejtu, taf tuqot ma l-uġieħ li mux tajtu X-Factor tajt ħanifacċa dak l-uġieħ noqot miegħu għaxek biss tista' tikber minnu. Astra waqajna fil-fond. Iva, vera. Fimni, tu. Metla taħsu skom. Vera, tu fej li fimni, mux tkun investation of miljon, mux importanti li tfalli, għax ismadda. Anka jek titlef nofs miljon, titoħroġ minnu. U telefon, mux inti. Mux tipprova tfalli. Let's rephrase. Try. Try to do something. But if you fail, it's going to be a great life lesson. Mux dak il-ħin, Vera, Vera, tistema ħażin. Tajban. Le, tajba Jibiex taċi ħaġa gwida biex rella ħaġa. Inti, correct me if I'm wrong, inti fi 21, fi 22, inti frati sa titkellem illum. Illum ġejtaw biex nipromovu kar għandu xob sewa darraġel. Question, min missu? Kevin, go, sassi question inti. Mela. Thank you for that answer, imma. It was a really good answer, I loved it. The last piece especially was strong. U l-min? Ok, di l-Carlos. Fjord Vita ġibunna pleteriħor jek iġobkom. Interessanti di. Faqqa. Uwa aċċettabli li tikdeb. Jekk Iva, meta? Illa, kemm tajba dil-mistoqsija l-Carlos da Battista. Saqsejt giddib. La! Tikdeb il-Carlos. Le! Zom sekonda, zom. Le, fuq fardzari. Le. Fuq fardzari. White lies. White lies. White lies, nam. Imma nitkellmu fuq għaw koll il-white lies. Irrid nitkellem fuq. Ismani, taf li naqqastom. Ħanajdek għaliex naqqastom. Per eżempju, white lie. Jiġi xi ħadd wara jgħidlek kif mort toġbitek il-play. And the truth is like, bro, no. And I used to say... Illa l-usta kull darba li ħatmur play, Carlos. Le, issa madnix, issa l-medom isma interessanti. Issa ma jmurx il-play. Pero kella ċerti problemi. Joni b'dan għajdom. Għara, meta Carlos jgħidlek interessanti, ġifiri moġbitux, interessanti, forget it, għazin għadġeb. Interessanti. Mista għadnix, jessa sirna. Għandek ċerta problemi, you can fix this, you can fix that. Jekk mbagħad tiġi situazzjoni li putina kompleta, mbagħad għandi problema, nammetti, għax daħt kisru. Yes, but I think, you know what?
aħjar tkissru bniedem. Lija. Bl-onestà, ma mhux bil-crude, not to being cruel, jew tikteb pereżempju jew tmur tajt kummenti kattivi Cruel to be biex inti kind, tidher għax għaddejt minn dal-affarijiet. But anyways, let's not Hemm divert. differenza. Let's not divert. Okay, vera, So, raġun. ikoll- il-gideb. Jekk il-gideb. Il-problema jedi. Skont il-kuntest, gidba serja tnajdu, mux gidba ċuċata. Gidba serja. Lej, mux għednajda, għanesma tlaqt ta' unkun għadni għet nilbes, dawk ċuċata. Jien naħseb hemm lokal gidba serja. Zom, l-gidba serja. Depends, bro. ħana jgħalix. Jena lija kif tidħol il-question, għax inti to lie, there has to be some kind of a question. Mux bil-fors. Why are you lying? No, a question as in Lex, the għal saqsik situation. xi ħaġa u tittikdeb jew ma No, tikdibx. but the situation, let's call it a question, let's call it a situation. Jekk inti għandek situazzjoni fej billi tajt il-verità ħatweġġa ħafna l xi ħadd, naħsibha darbtej jekk ngħidx il-verità kollha. Imma jekk kumbat, I Madonna kelli nagħmel mention. sekonda, jekk kumbat il-mistoqsija tkun diretta, mbagħad hemmhekk ma nasibx nista' nikdeb. Bistiet ngħidlek. Jekk pereżempju jixħat. Jgħidlek kull onest miegħi. Eżatt. Jekk xaħat pereżempju naf li dat jaqli baldi pereżempju. Ek fottik, u xejn kull onest U tiġi miegħi. di u tgħid li bla bla bla, u tqgħod tkellem fuq kemm tħobbu bla bla bla. I'm really happy. Jien ħanqod kwiet joħred, it's nice, forsi, ma nafx. Imma jekk iddur fuq. Jekk inti taħseb li hu mhux tajjeb għalija ma tgħidilix. Żomm, jekk iddur fuq u tgħid li isma' għax hekk u hekk x'taħseb. Hekk u hekk. Like x'taħseb illi he's right for me u hekk and I know that I think I'm going to have to tell her the truth. Għaxa, għan madonċi, then I'm gonna perpetrate a situation 3 years down the line. Li għaf li dit ispiċċa f'kantoniera u kieku inti stajt issalvaħħa. Yes. Issa jena għamil zbalji ta' dat tip illi kont. Sorry. Għamil zbalji kont ma' persuna u I wasn't 100% loyal. U jiddispjaċini, għax għaddejt minnom. Pero at this point in my life, I think it's a very hard question. Nista' nirrispondi għax tiegħi vera intu titkellem vera ndunajt jiena jien xi nħoss fuq il-gideb. Ejja. Jien inħoss kemm white lies u kemm gideb serju u aċċettabbli jew le skont l-intenzjoni, Dik, eżatt. Ġifieri, stenna. Jekk l-intenzjoni, jekk jien ħanikdeb għax m'għandix bajt ngħid il-verità, ġifieri m'għandix bajt ngħid li ħana saltart jew għaliex wasal tard għax kont irresponsabbli, jew m'għandix il-bajt ngħidlek isma' m'għadniex inħobbok. Jekk il-kwistjoni għax m'għandix il-bajt, hemmhekk m'għandekx tikdeb għax tittimbotta lilek innifsek biex trabbi l-bajt. Jekk ħanikdeb għax ma rridx inweġġak, għandi l-bajt inweġġak, imma ma rridx inweġġak, pereżempju, tlaqt il xi ħadd u da xi ħadd qal li Imma if you know. Le, fintek. U da xi ħadd qal li isma' inti kellek xi ħadd ieħor f'moħħok naf u naf li dil-persuna jekk ħanajdlok ħanweġġgħu għal xejn. Hemmhekk għalija għalhekk għatlek kull imma mhux taħraba għax m'għandekx il-bajt. Kull sitwazzjoni. Tipo inti tħares lejk innifsek tajt jien qed nikdeb għax m'għandix il-bajt ngħid il-verità. Hemmhekk għalija tittimbotta anke tkun xi ħaġa żgħira bħal għaliex wasal tard jew għaliex ma mortx il-party jew għaliex iddiżappuntaj. Anke tkun xi ħaġa żgħira, hemmhekk għandek trawwem il-bajt u tajt il-verità. U tajt il-verità. Imma jekk inti qed tikdeb biex ma tweġġex il-ħadd ieħor, il-problema taf x'inhi li kultant qarraq bik innifsek. Tajt jien biex ma nweġġax ma ngħidlux. Mentri fil-fatt għax m'għandekx il-kuraġġ ma tajtx. Imta, ġifieri inti tkun onest miegħek innifsek u tajt jien. Għaliex ħanikdeb? Mela jien raġel bla bajt. Tikdeb ħafna? Le, ma ġili għamilta di ju. Bħal? Biex ma ġaġ il-ħattijom. Le, dik rajt. Imma jaf tkun edem. Jaf skuża. Ma skont kif taraw. Jista' jkun l-skuża. Jista' jkun se ma saqsi. Lilek innifsek saqsi. Saqsi Matthew. Nsaqsi. Le, ma nagħmilha jien ħafna kix-xogħol tiegħi kif inhu. Lalla. Le, żomm sekonda. Siġifieri. Is-xogħol tiegħek kif inhu. Ma sibs se tieħu pjaċir il-boss tiegħek. Le, ma tagħmilha bil-fors, tagħmilha biex dak li jkun eżempju. Le, guys, dawk jiena li dawk qasuma kideb. Ma naf eżempju. Jgħidok tajba l-play u tgħidlhom iva.
Jien naf, u iktar minn tikdeb forsi d-benġila daqxej. Per eżempju? Jien naf, għanna. Il-kelli ġi li tikdbila? Le, ġili kdibtila nkun tartu nkun ġda, ma dik normali. Mux ovvja li normali. Mul verit, anzi ma kelli tal-lim ħafna biex daw l-affarijiet iktar nafaċċjom, iktar mill fil-bidu kon nużaxħax, kon naraxħa tajba, għaxdak li kun sek, anki inti sek, dak jkun muġġajtu, xar, ma dak muġġax. Ma dak happy, jien happy, ma tajjefu. Taf kif? Għax komda. Tifem, dak muġġax. Imma dawn Għax inti ġili mbagħad ġili li jiġri mbagħad taqla ikun hemm ħafna reperkussjonijiet wara jew. Jiena naqsna. Ma kelli tal-limta ħafna di, dik vera nitni. Daw, bħal pereżempju ħana saltartu. Le, dik il-problema tiegħek li ma tikkonsidromx gideb, Carlos. Li jiena nagħmel xi nofsija nistennik minn għalik li ħadd tasal. Minna li għal ħatasal, u ma tasalx. Le, muħa jasal, mux fiħ li ftemtu. Ma spiegalek, li flok noħroċ il-laptop u najt ħana meċħarġa produttiva. Nispiċa niskrolja fuq Facebook għax minna li ħajasal 5 minuti oħra. U namel nofsija niskrolja fuq Facebook. U naħli nofsija minn ħajti. Tajt il-verita, tajt ħanasal nofsi oħra. Ma insomma, kalli li ħafetwatek, Leo. Li li ħafetwatek. Xiex. Wasal tart me Abigail. Le. Kollox iż-żob. Mela, għamlina reklam. Għamlina reklam. Titravilezzax kollox. Għajdilom jek irridu jixtru l-karti għal xi parti, kolla ħottu ekko. Jek tidu tixtru l-karti għal xi parti hot, tetli? Le. Biex jiġi hot il-party. Biex jiġi hot il-parti, tixtrux dawn il-karti. Ixtru dawn il-karti biex jiġi iktar hot. Ma dik. Abigail u Carlos included. Kif jagħmlu biex jixtru l-karti? Ma dix qed nirrepeti. Kif jagħmlu? Mux, kelmu li l-ek kelmu. Nixfu l-karti, ma fxu di għamlu, xinu di għamlu biex jixtru l-karti. Jien naħseb li jridu jċemplu l-Carlos. Le, tittibat. Issa, weja. Ejja, messaċ. Mux ovvja. Tibat messaċ. Il-mi tittibat messaċ. X'taħseb inti? Kieku inti tistenna, kieku inti tixtri l-karti, x'tagħmel? Kieku inti tixtri l-karti ta' nikxfu l-karti. X'tagħmel? Nibat messaċ fuq nikxfu l-karti. Eżatt. Jo inkella tibat messaċ fuq il-page ta' minni missu. L-istess. Madonna, Kelly, kif qed tagħmel dil-ħaġa li lek innifsek? Inti mara qaddisa, mela. Ħa tagħmel mentions. Imma qabel itfal mistoqsija u għajdil minn ħa tagħmilha. Insomma, sa kemm jażel ħana mal-mentions. Ħanażel. Mela sekonda, ma tellawlix il-mentions. Il-mentions huma Ultimate għal magna tal-kafe u għas-support li demituna, Nokla, dizin tal-kardu l-logo, Customized Nation għall-istampar tal-karti u li dem tejnuna grazzi sunta, OK Home għall-amara u d-dekorazzjonijiet, CMYK, Josef għal-PVC Boards, Fjord de Vita għal-Pletter, jek istati batinna jħor għax Matthew kważi spiċċaħ. U intom tfajtu ħawa għanna għoddim. Donut King, ġejn id-donuts iktar tard. Ma tfajtu xvejkem, mela. Nistannejk. Dik biex naw kemm inti b'saħħtek, kemm għandek willpower. Stenna, fejn għaw? Minix. Lord's Optician. Lord's Kombinazzjoni li b'sadu issa. U fil-fatt ma konċet naraw għalek qed nindu. Granny vibes. Granny vibes għalli. Bena. Helma, helma. Ma dak il-naqrek tikna. Daw Granny nittiela Granny nittiela. Country Terrace, Matthew. Granny tal-country. Restaurant għawdeġ vera tajjeb. Yes. U Online Intimates. Online Intimates, Matt. Dak mis-sowtu na sponsor ukoll, ta' Vera show. Il-sponsor sekret Vera li naqbdu nsaqsuhom. Vera li Matthew ma jħobbx juża sex toys u hekk. Imma xort għamlilkom. Le, testimoni nagħmlilkom nagħmlu logħba. Għal-flus jagħmel kollox Matthew. Le għax ma tpoġġuni der ħażin mhux għalf. Tajjeb li eżempju. Matthew din mistoqsija. Ikolli karozza tistarti eżempju. Il-mistoqsija. Isma' jekk tidu tixtru ħaġa online intimates, itlu fuq il-website. Ekku. U għandkom discount. Il-code Take Two kollox żgħir, kelma waħda u għandkom 10% discount, guys. Yeah. Imma ta' Take Two kollox żgħir u tal-online intimates. Ej, għandna ħaġa. Preferi, man. Gaza si għal-Carlo, zi tal-ostja. Għat il-Carlo, zi Għax di tajba, ma toqodna. Konsidra AI lover jew animated sex doll. Le, AI lover le. Le?
AI lover. Le. Xiex fuq il-mobile. Toqgħod kelmek, Le. Le? Ġandek waħda, kollu tużaħ għadzi. Li għajdewx kollu jkellmu. Hija Siri l-ħin. Imma Siri, l-segretarja. By the way, importanti ngħidu, meta taraw dal klips ta' Matthew u Siri, leħen Siri u leħen ta' Carlos. Yes. Għamilina Carlos. Ma mux għadna ħanbidlu għal-vuċi ħalli ma tbqax jinstema tiegħi. Bidlu għaftit, Hija ma ma ftit fix-show u inti bid-dinja. ħadd tagħmilha, fix-show ta' Matthew ħajkun Ftit hemm. bid-dinja. Għamilina. Għolek il-ħan. Għalemek di mela. Bejn għa sigaretti u ġiġdildu centimeters fuq wara, mabdi. Ma tistax porti. Madonna, Matthew. Mela, I love her le. Le, I love her le, ma u l-ħrax kienet. Sex doll. Sex doll, animated. Immaġinak fuq sex doll li le. Xi robot robot Ma sex nafs, ma palissa ma le. Kieku tkun single. Ma tkun Qed jikkreaw waħdi, robot. naf u nkun kbir, naf, ma nafx, I wouldn't put it past me, I wouldn't say no. Completely. Depende. No. Never say never. No, but right now I'm in a very happy relationship, so I wouldn't even consider it. Imma kieku tkun waħdek u kbir, ma teskludix. Jien naħseb jiena nemmena li oucher, I think it's a solution for a lot of older men who are alone. Mhux older biss. Men who are alone. Li probablement jekk inti m'għandekx mod kif tiżvoga tesprimi ċerta urges. It can be a way to help you. Ifhem jekk irnexxi. Because there's a matter of sanity and mental health. If you manage to get waħdek tkun indisprat, tkun frustrat. Jekk irnexxilek tu sodisfazzjon b'dak il-mod, kważi iktar ħelti milli toqgħod torqod l-emmulaw. Ifhem. Tlaqqad xi marda. Yes, but that's an entire different subject, naħseb jien. Le, ġifieri if you have a choice so you can choose that, naħseb eħfem. It's easier, but I don't think you can compare them. You can't compare them. You can't compare them. It's a different game entirely. Sex doll. Content bil-xismu. Inti kieku. Xiex, Sex doll. Sex doll. Animated, eh? Animated, imma tkun ta' ħanajdek l-emmek tkun taf x'inhi tagħmel, eh? Ta' guys, l-emmek Għax inkella. L-emmek Ħan nispiċċaw ta'. No, Iwa hekk we are headed there big time, ġifiri, ta' Isma, jien l-aħħar darba. The topic is weird. It's weird that Ħanajdek xi ħaġa. Iktar għad disbini, iktar niprofaw naraw kif ħanek niġu iktar close tal-mobile mill-li tan-nis. Vera. That's basically it. I came across an app. Inti tidħol u tkellem minn xi ħadd u saket tidħol f'dinja. AI sewa, AI, jitkellem xaħat AI, mux xaħat, jitkellem AI. Ma id-diki. U għet idaħlek fi storja. U the purpose of the app li you develop an intimate relationship ma dal AI. Ġifri bdajlek kemmu sabiħ li grazzi tal-li speċa tarani u inti tifimni u titkellem kull-jum. U tisma dak li tixtieq inti bil-weda. U għet jitlalek l-oxytocin li hija il-happy hormone, fin? Ma nafx, jina naħseb diħlim f'dinja li ma. White lies daw ġivi. Bat kif qed tinħex għad-dinja. Imma bil-for qed tinħex, żgur jew jien naf. Mhux ovvja jekk inti titkellem ma' xi ħadd li dat jgħidlek biss li tixtieq tisma' inti. Kif tista' tibni relazzjoni ma' xi ħadd li inti taf li da. Isma' taf kemm hawn bnedmin. Ħadd iġilet miegħu. Taf kemm hawn bnedmin jgħidulek biss dak li tixtieq tisma' inti. Ejja, m'għandux x'jaqsam, ma jekk il-partner tiegħek qed ngħidu sa mhux dak issa eżempju jekk naħdem ma' xi ħadd u jgħidli l-affarijiet bih biss. Imma ħanet niġu easy u tipo inti għandek tfajla jew ġuvni u whatever insomma li inti mal-ewwel żopp li jinqala titlaqlem. Għax mhux qed tisma' li tixtieq inti. Għandek raġun. Allura nqogħdu nintefgħu bir-robot issa. Issa ħansaqsik id-domanda, ħansaqsik. Ġara. Argument kbir ħafna di ġifieri veru sewwet tajt. Imma mhux il-problema mhux robots jew robots. Dinja tal-lum kif qed tiġi ma' persuna. Ma jekk ħammorru għal-robots mhux hekk il-ħaġa aħna qegħdin f'punt. Naħseb għad tista' jaċċettadi. Qegħdin f'punt fejn tant qed jiġru affarijiet ġodda fast illi għadna ma nistgħux. Mhux qed nipproċessawhom. Jekk inti tisma' l-argumenti kollha fuq AI, apparti Ma tistax tajt se jiġri. ħadd ma javvera se jiġri, ħafna spekulazzjonijiet, ħafna idejat. Laqasadek temmen li l-persuna li qed ikellmek hekk Dik oħra. Per eżempju, jien naf kreajt xi ħaġa, imma int kreajta jew tħall ChatGPT jew tipo tagħtek. Like even creativity now is like it's just It's changing. Kollox kollox, ġifieri. Esperiment. Email, kollox. Kollox. U tagħmel dejjem aqwa minnek. Żgur. The AI is always going to be better than us. Better and faster. Well,
today in some things it's not better Not than us. imma 10 It's snin not. oħra. 10 snin oħra, għanna 10 Anka xhur qabel, oħra. imma ħan sentej eżempju, oħra. imma problema, ta' ħan eżempju qed inkunu. Id-dinja jisa qed nevolvu lejn xi ħaġa li fejn aħna vera ipokriti tal-li ngħidu aħna stess. Ġifieri. fl-ma sens. Mela. Tlaqna. Ħanti kidi Fil-qosor, għażajra. hemmhekk. Jiġi klient u jgħid isma' irrid film, irrid advert eżempju, u rridu autentiku. Ah. Ġifri, iffilmjat bil-mobile autentiku. Ro. Le, autentiku, ġifri, l-tamil bat il-mobile u ro, bħal-influencer. Insomma, imma mbagħad l-affarijiet li hemm ġo fih, da ma jistax ikun autentiku. U ma jistax tajtek, qed ikun ipokrita ovvjament li Ma ma da. x'għandu x'jaqsam klient mal-AI? li bih. Le, ma qed nibnu dinja, fimt fej rridu ħafna affarijiet autentiċi. Imma mbagħad naqblu biss. Ma li nixtiequ aħna, jiġifieri. Jekk jiena ngħid xi ħaġa. Cancel culture qed tgħid. Imbarra ħajkun hemm xi ħadd jgħid Matthew xi żoppet jgħid, fimt? Xi ħadd jikkummenta fuqu u jgħid naqblu kollha ma da, għax da qal xi ħaġa hekk. Sawa, ma lejn ma nistax ikun autentiku għax xi ħadd hemm barra, flok qed jgħid jien ma naqbilx ma' Matthew. Dak tem barra jaqbad joffendini, eżempju. Fimt? Umbagħad erboħra bħalu li jkollhom l-istess dwejja, ikomplu miegħu joffenduni. Mela qed ikunu ipokriti. Issa jien eżempju persuna li nifhem il-kulħadd, nader il-kulħadd u Nista' ngħid li vera Matthew huwa for like wieħed mill-iktar nies album tajba li naf li tkun għaddej. Jien ma nafx onestament, ma nafx kif il-ħaq ikun hemm għal daqshekk nies. U hija nipprova nisema. Ma insomma mhux fuq nitkellem issa. Ejja nkomplu l-argumenti, ma veru, naf. Ma jkomplu Such a l-argumenti. good heart, man. U hija kultant messaġġ ta' jidħol fin-nos biss. Imma n-nies ma jibgħatuh il messaġġ u inti bagħtu. Le anka mi għajbi bat. Meta xismu. Le, jien itqajt ma' nies li qalu li Matthew salva li ħajti. Ejja. U hekk ngħid, ħana nkun onest. Sorry. Nissorprendi ruħi ngħid tara bat li Matthew. Biex jara kif jien. Kemm hu ħelu. Biex immaqdru kollha. Sorry, kara kemm qed tiġi skom. Insomma, mhux Ngħidulek proset. Dik kienet pjanata di. Le, ma di vera d-dejani istja u issa li badna da s-suġġett. Fis-sens li kulħadd imur fej jaqbel lilu biss, ġifieri qed ngħixu f'dinja naħseb jiena. Għalhekk di tar-robots naħseb li hemm ħanimxu ħafna kif qed ngħidlek ir-robot ħajlu xi ħaġa u daħal jaqbel miegħi li affarijiet biex inħossni tajjeb. Li ma jinteressanix minn Kevin u mbagħad minn nitla minn dak qas minn ieħor ir-robot. Għax daħal jtini li rid nisma' jien biss. U qed ngħixu f'dinja fej xi ħadd jitfa' xi ħaġa eżempju. U kif Kulħadd qed jaqbel Tas kemm aħna arrabjat, jew kulħadd jaqbel miegħek, jew kella kulħadd Kulħadd kontrik, jgħid. Ma xiġri mbagħad li qed nagħmlu eżempju, qed noħloqu dal ħafna entitajiet li bħal jiena għandi bib tiegħi li huma gays sewwa. U daw jgħidu li aħna il-komunità gay kultant tant qed nafsu fuq ċertu affarijiet li m'għandniex bżonnhom li qed nagħmlu ħsara lil nfusna. Ġifieri li aħna ma nixtiequx. Huma ġifieri dawn tant ħadmu biex ma jiġux labeled. Li qed inħolqu diviżjoni. Eżatt, tant ħadmu li ma jiexux ikunu labeled li jgħid li inti gay. Tifhem li issa għal min jiena li qatt ma kienet tagħmel sens, imma huma weġġaw ħafna. Li issa li fl-aħħar huma aċċettati fis-soċjetà. Ma nafx jew forsi l-weġġat li kellhom tant qed jafsu iktar fuqha li tipo inti ma tistax tgħidli puf ta' lejli, fehmt qed ngħidlek, imma tiġi f'wiċċi u tgħidli għax dik hekk u hekk u dik ħażin hekk u hekk, tifhem? Imma mbagħad ngħid orajt ma nistax ngħidlu hekk ilha. Mbagħad immur nagħmel xi ħaġa u jgħidlek waħna ma nistgħux nitlu fiha tipo qed kemm ħafna ipokrizija. Double standards. Imma ma jagħmlux sens, fehmt qed ngħid anki eżempju jinnaf kulħadd imur fejn jaqbillu eżempju xi ħadd ħoloq grupp jinnaf għandna tal-ġobon. Qed tifhem jgħidu rajt mela aħna ma dak il-ġobon għax iridu jisimgħu hekk imma mhux għax vera jaqblu miegħu. Ħanispjega għax jiena naħseb li qed jgħid Matthew huwa vera importanti. Li inti speċta pereżempju jekk għandek minority group, sewwa, u ħadmu. U l-bniedem jew biex ikun f'komunità, U ħadmu biex jiġu aċċettati. Bħal-partiti, bħalissa l-moment li tiġi aċċettati, ġifieri inti ssir iktar solidified flok isek tinfetaħ. Bħalma tiġi tal-abort, per eżempju, jekk inti, per eżempju, Faction is right. Faction is right. Cancel culture. Per eżempju, jiena mara li minix ċerta naqbix mal-abort. Il-fatt li għandi dan id-dubju,
kull minnu favur l-abort. Int minn tixmara, int minn taf ma tista' ġisem ta' mara ħadd m'għandu dritt fuqu u tipo I am cancelled. Naħseb il-fatt li m'intix ċerta hemm sens ta' empathy ukoll għax inti qed tipprova tifhem il-min għadda minn sitwazzjoni fejn ħass li daw u fl-istess ħin għandek il-valuri li temmen li m'għandekx. Eżatt. Ovvjament Di li qed jgħid Matthew jew abjad jew iswed. U m'hemmx, u fil-verità iktar tkisser. U li għet niġu, aħna għet niġu f'dinja suppost li nafu iktar minn dawk ta' qabilna, sawa. Ġviri, ħasra dan għet niġu espert fuq ċertu suġġetti, fuq drittijiet tagħna, fuq ħafna affarijiet. Imma mbagħad qed niġu omja. Ġviri qed naraw hekk biss, ġviri jekk naħsbu li dinja tajba. Maħniex qed nisimgħu ta' isma. Orajt Matthew għalhekk eżempju, naħseb li tagħmel sens di għalfejn. Maħniex nikkonsidraw. Jew magħna jew kontra tagħna. Qed nafsu fuq daw ċertu affarijiet. L-entitlement. Ħajkollhom waqfek imma, għandek raġun, entitlements, rights. Ħajkollha komplument. Issa, ħansaqsi mistoqsija għal Kevin u mbagħad naqtaw għal-break tal-kafe. Ħanna għamma naqqa wahda naqqa lajt, alright? Unaħħu l-ġobon, dax. Għajtu. U tajjeb imma. Ħudu wahda. Fjord Vita tuħ sponsor. Ħudu wahda xħana għannek. Ħu wahda, hu bliċis, ha? Neħan għattaxħana d-diħan. Li għax dawk, hobbom. Anka jendawk ir-rib. Podġija ma Hu minn daw. Jija, fansaqs. Kevin, peress li inti musician. Għandi di għandi follow-up question. Di u follow-up, it-nej. Ta' wala li ħalli mod il-ġoban. Nej b'daqqa. So, question A, alright, li ħat rispondi qabel il-break. Ija ħaġa u question B ħat rispondi wara l-break. Għandi ċans naħseb. Mela, question A hija li ma mużika tqiegħed fuq il-playlist perfetta seduzzjoni. Question B, għattek użajt il-musical talent tijak f'moment ta' seduzzjoni, għat kantajtek f'xi moment, xi kamera ta' sodda, jow taħt gallerija, jow. Serenading under moonlight. Kol mara. Farri li jaraf, taddis ma' music u taddis jom kollu nkun ġol mużika, għalli kultat laħħa ħagġa jkoll ftiti għalli l-ismat music. Vera? Fem li għandu l-għallu. Ma da fal per eżempju. So no music, ti preferi no music. Kun futbolek u għadam il-futbol. ħani l-ek xieġilek, ħani l-ek Tispiċa tifokka fuq il-mużika. Intom, jiskom bħala diretturi, sewa ta' films, eccetera. Jiskom, intom. ħani l-ek għalfejtek, għax missari għallimni għur iktar bil-klim. Ma nafx eżatt, il-roll imma naħseb dak jolqot. Jina l-kittil. Beħed morru s-cinema, jew tmor taw film. Jien nexxilek tara l-film u l-plot kollu jew tibda tara dik il-taħseb dak użaw dak il-kulur hemmhekk, dak l-angolu. Jien jirnexxili ma nafx. Dik ix-xena illa rajtu d-dawl li użaw naħseb titlu f'dak dettall sewa. Allora meta tisma' diska, illallu l-baseline, illallu l-electric. Għaddiju minn hemm ħdejja u dik sejra. Taf li ġjatli. So you can't be transported by music. Jekk jgħat kien u xaħat t-kellimni u ġit song, specialment il-fat li toġobni, jew ma, insomma, relevanti toġobni, moħħi nibda nisma l-isterġa, bil-kitarra. Ġifiri ma jfissirx m'intix interessat dik il-persuna. Le, just moħħi wired dak il-mod. Għaxina ġrat li uħattalija, konna dinek f'mument. Tfajla tijaj, ma kamil darba, jieġi, tfajla tijaj, tkellimni u tajdli għati każ, sorry, għandek raġun. Le, jina kont f'mument ta' passjoni. U dil-persuna semma d-diska u waqfet biex tagħmel xazem. Biex tara xin id-diska biex titfaħa fuq Spotify. That is a... U ħattalija. Imma that is a bit of a bad ħattalija. Binti skont kif taraw. Waqaf għal ġiex minuti. Imma xorta. Għalja xina l-mużika vera, tipo... Imma da mis-problemi ma kienx jaf xisima, min jaf kull darba kajt isu. Ħattalija. Uħroġ dik diska ħattalija. Kellu jgħala fuq issa ċansu. Mela ħadmet. La affetu għal ħadmet. Għada semmi ċallu. ħadem mod psikoloġiku fuq. Mela, jaħseb fuq il-tini waħda, jek għattu ġajt mużika seduzzjoni. Nispera. ħaneħdu kafe u nġibu donuts. Dining table at €825. Pushback chair at €175. Patio heater at €160. Memory foam mattress at €180. Acoustic wall panel at €85. Aluminium pergola at €2,720. January sale from the 20th December till 31st January at OK Home. Feel the heat. Awaken your senses. Indulge in desire.
50+ brands. onlineintimates.com. Tobba tal-għajnejn kull-jum għal appuntament ċempel il-Lourdes Opticians ta' Nasher Road, San Juan. Quality Projects Malta, kontratturi turnkey għal kull tip ta' xogħlijiet. Issa qed joffru servizz ġdid. Ser tixtri proprjetà? Għamel l-għażla qlija. Ikkonsulta magħna biex tiskopri spejjeż jew alterazzjonijiet li jista' jkunu neċessarji qabel ma tagħlaq ix-xirja biex isserraħ rasek li m'hemmx spejjeż moħbija jew żejda. Aħna niġu fuq il-post fejn nagħmlu analiżi teknika u professjonali u nagħtuk rapport bil-miktub. Għal aktar informazzjoni ċemplulna fuq il-numru li qed jidher bħalissa. Għanna l-kafe. Għanna l-kafe. Grazzi għal-timit tal-magna. U għanna l-iktar ħaġa favorita ta' Matthew. Donuts. Matt, l-in wahda tixtieq għanna. Sekonda. Urjomnu. Daw wara Matt. Għajtu Daw? l-ġobon ostija. Iftaħ dik. La daw. Għana dik. Fatt il-kaxxa l-ħażina. Eżatt. Li, ma diħat il-ħunt il-kitni. Jiena U di xini di? dik tal-kokola tidher gustuża. Ħantilek tal-koka. Tidher ħelwa. Lisa Ferrero Rocher. Tidher ħelwa. Bejdaw it-tnej, Botta sottili. Tidher ħelwa. Ma Fimta, bro. Ejja, tlan, ħankomplu san-it-tan. Illa xejni tajb. Mela, sa' kem Matthew għat jirranġa fid-donuts. Kelli l-bijena. F'5 sekondi għamil l-boħra, edha. Kellek tajdinna jek għattu zajt il-mużika bħala seduzzjoni. Ara, ħana jidlek. Diħani għandek raġun. Dik. Laba sejf. Naħseb intenzjonalment. Mħad offendin il-mara. I would say no. But I would say Għatma milta. intenzjonalment. Għatma kantajt li l-tfajla. ħana jidlek. Zom. Waħedkom hekk moment intom. Zom, iktar per eżempju jisu jekk inkunet indoq, so it makes it easier to Break the ice. You know, it's like I don't need to speak, just play the guitar and sing, as in a way. But you play, you. Min jaf xtaċċandek inti bil-gitarra. Għasbar għal-basis taqqanna. Tinsewx, Matthew San Sultana Show. San Sultana Show għajtu kemmu fani, ejja wara u show. Kemmu ħamallu. Esma, neħu zewġ complimentary zina. Kif s-saqla l-flus, Nistanna ħagġa, mela ħagġa u għant nifilmjaw promo. U leħer, li ġunnis u kien mitfajla mek. Meta t-nifilmjaw għal, rrit li ġunnis u għax istaħan iż-żewġ u t-tfajla ma li sematek waqfet. Ħarset lej Carlos, tipo. Memniċ. Fl-ħar iż-żewġ. Anzi, ħana jidlek, ħana ġunu ħadalura tal-complimentaries. Għajdli kam umma tikis ħanxtijom. Għax l-artisti bħalek ħaqqom li. Thank you, Kevin. Intom dan u għaxxol taħkom, so. Xoltana. Anke inti. Isma ma stennax ma l-estajt fuq. Imma qed jaħrablek mill-mistoqsija. Le, użatu break the ice, imma. Semmek wasalna biss. By time. L-iktar moment romantiku fej daqqejt xi ħaġa li xi tfajla. L-intenzjoni hija l-ewwel mużika f'moħħi. X'jiġifieri? Kevin starting out music. Le ma fimx. Mela, jekk inti għandi 17 u l-ewwel darba qed indoq gitarra. Pure intention, love of music. Love of music. Bizmin tibda tirrealizza li għax tiddoq gitarra. Hello. I think it does. Break the make ice. a difference. Yes. Imma għankura res, ġviri, il-mod kif ħarsu li għannis u kif nużajjina, onestament, ġviri, marx nejda biex nider. Le, ma jenek najdek f'moment intum fej ta' mħabba. Tiftakar xi moment fejn. No, ta'. Le, ta'. Għamila. Ħallih. Taf kemm sabiħa. Imma ta' tafx qed inti l-istess ħaġa bħal meta konti għat ma dak u waqaf juża xeżem. Eżatt. Le. Waqt mu għedda mħabba. Le, immaġina. Tasal id-dar, it-tfajla. Tammilla l-xemat ma kullim kien. U sibek id-dom. Zom. Ejja. Għalli jitkellem. Ġija. Ma miltiex, le. Le. Eżid. Lallu, x'diżappunt. Eżempju, ħan nitkellem it-tfajla tiegħi. Għat ma kantajtila l-tfajla tiegħek, waħedha hekk serenata. Imma żomm da xejn. Mhux eżatt ta'. U għamila tamma.
Tajt, titfalli botti ta' biex nikbira diska ġivi. Taf kif? Le, ma per eżempju biex iċċajtata. Biex tiċċajta. Per eżempju, jekk ikun għad gigs u tiġi ta' spiss. Ħadar ġambor id-dar. Illax differenza, skantala u tħares fajnija. Ma bitajlek, iqaf, Kevin, iqaf. Toħloq problema xa kolli namela sa. Vera, issa daħħalt. Le, kull ma tagħmel saqsija, għajdila inti kieku kieku. U le, mux ovvja. Mux ovvja tuħu pjaċir tħolla. Ma ħafna drabi per eżempju għat id-dar u jħasra very sweet of her, tejni netallem song, eżempju, zom il-mobile bil-lyrics, biex jena netallem għablammed, u kull da bħna kem ħasra. How sweet. Imma naħseb. Eżat pat fajla ta' Matthew, meta konni femi għal-promo dar fuqtu, dimmi fani xej, ta' Di mux tadda. mux ta' da, le nirranġaw għalli ħazina kolla. Għaw, isma, zom, ta' milli għaffaritek ta' Dik u kolli l-mħabba. Ma dik li sbaħħaġa, u. Dik li sbaħħaġa, l-onesta. Kemm il-konflikt? Palma bdejt għajdendi, għadu għajdu l-affarijiet izbiħ biss, ek tħoppi ġaħat għajdu isma. Uj, Kemm il-konflikt kien? Kważi 2 years. Kważi 2 years. Carlos, inti missek. Jena kolla seri. Isma, grazzi. Donut King, ħad donut. Ħodu, dax f'ajta. Ninti, Ma di. tanċi ta' qoddim nies meta nikol. U leri, le. Tox id-dej. Di, u ti, tinta coconut. Jina di. Għaw, jien kelli ta' milita. Ma' dika. Tal-fgura, guys, donut. Prepara inti għax il-mejda fatiġi. Mżax, mbatenna. Ma' ħod ixxu, zom, ħalli. Mela. Jena kelli ta' milita di bħal ta' Kevin li toqgħod Mela, kantali. waħda tajba li Tot kantali, ma Ja, t-nejdi ħassira tot kantali. Tot kantax, jien tfajdi għed tixtiq taf kanta. Ma ma tafx kanta. U jien nejdi la, iqaf kanta. Għajt bro tkun romantika miskina, iqaf. Nejdi dak il-talent, zommu, għax tantu sabiħ. Tantu sabi, zommu għalik. Għalik, bis, għalik għalik, biss. bis. Nintefa ġoddu. Saqsi waħda lil-Matthew. Intefa. Somma, forse saqsi. Le, il-Matthew. Għadek kif rispondejt, għantu break zaħir. Ejja. Mela, serja di Matt. Not Nicole Donut. Ejja. X'inhi l-aktar ħaġa diffiċli qatt kellek taħfer? Naħfer? Taħfer, bis-serjetà. Sabiħa di, taħfer. You had to forgive. Sorry, ma. U taħfer ma laj u koll? Naħfer ma lajt, għax ninsajn imbagħad. Tanġ nżomm ħafna. Ma x'inhi l-iktar ħaġa diffiċli possibbli qatt ma kellek xi ħaġa. Mela ma kellux. That was a really tough cookie. ċad vera Kien hemm weġġa. naħseb. Ħara. Xizom ġew. Naħseb. Għax ma nistgħux għax Sapja, nifmek imma speċi, sorry, ta' tħalti. Le jien għandi. Bassa għand tħalti, imma. Le? Ma nafx Qatt ma eżatt weġġak il-min. xi ħadd. Għax għal ħaġa, xedda kif għatat, ma tantx. Ma tantx nżomm, ninsija. Ġifiri l-weġġat li tawkom ma tiftakruhomx. U le, u xoblek nintaqa ma xi ħaġa li tfakkarni fiha niftakar, jew jekk nar persuna Jekk niftakar. tiqaf taħseb fuq ħajtek, qatt ma weġġajt ma tiftakarx għaf momenti li weġġajt, għax dawk il-momenti li taħfer. Tiġix tajdi li ma tiftakarx meta weġġajt. Ma kif għadaħ? Kif għadaħfer? Tipo, u xobli jem ħatmur fuq il-persona li ismit waġġajt, ħaħfirlek. You don't, ħafna drabi you don't face it, you just. No, but it's inside. Let me ask a question. Maybe this question is not worded 100% correctly. Xxieli donut. Nistan kun nafxet tamlu ntom it-nej, guys. That's my form of seduction. Għadu kemm Fottejtni. jila u l-krema minn xuddiċċa. Xinu Dik tajba naħseb u dik, ta' fuq. Daw perikolużi daddu. Apparti ċajt vera tajbin. Perikolużi. Mux għal qalzi Mela. tijaj, ma tajbin. Għax inti, forsi, Kelli ħatoqt. l-iktar ħaġa diffiċli taħfer. Imsaħna. Sewa, illi, daddu tix. Ħaħax, ħattom kolla Il-los ta' kif? preparat. Issa, go. Illi, forsi, men ħanġan il-frazja, li taħfer u tinsa. Ġifiri, alright, xfirt, imma ma nsejċ. Jien ninsa. Imma Għax kelli tajli inti dak għamillek dak il-ħsara u inti ma ta' nida ma zom. Għax dik kelli kwistjoni ma kelli milux. Di antipatika nara. Għax għed tkun isek tinstema faċċol. Eżempju, jina kelli ġil nqot niftaħ qalbi maħħa. Fimt, un-bat, imma ovvjament jisabla ma trid. Għaxi tixtaqlek il-ġid. Imma kelli sażżom miegħi. Fimt, xed nibgħu ngħidlek. Għax qed tisma' l-verżjoni tiegħi biss, eżempju jiena bil-kontra. Jiena kelli nġelat idej għax qatt ma nżomm magħha. Fimt xed ngħidlek. Allura vera differenti, Di eżempju. vera interessanti, koppja.
Fim ċet jgħid, ġifiri kelli zommijak u taqbes għalih. Allura mbagħad meta. Mu jantagonizza. Xi 6 xhur wara, imma 6 xhur wara daħ jerġa' jaħdem ma' dik il-persona li weġġatu. Kelli tajlu bisser. Eżatt, kelli tiftakar ħafna. She cares for you. Infatti kelli persuna li aktar xaħat jagħmel xi ħaġa ħażina. Jew tara blas li xomma jew ukoll għandha skill. Għandha da sens partikolari. Sa jien għandi bnieħel bħal dawn ma nxomm xejn. Mazzamanto. Għazzoppja ġenda. Xej. Għaz biex tħol drogi bieħmu tajja. Nisimaw drogi u sess. Sijiet niprofa Konta tajt fuq kelli. U kelli għanda xaħġa, tiftakar istjem mill-ewwel nasib kull mara ta' mela di wkoll. Tiftakar tajli ma dak taf kemm għamil ħsara inti dak għaxin nkun għattila, għaxin nkun naf li għamil ħsara. U xorta nkellmu. Ġifieri nkun tkun weġġatni għax ngħid tannek U għamilli. għaliex xorta tkellmu. Ma nafx għalfej. U kelli taf żgħat li le. Għax ħfirtlu jew għax inti bniedem li għandek inqas bajt. Naħseb naqmet nejtu bifer. Avoiding confrontation. Għalajlek nkun ħfirtlu naħseb kompletament xin immur ħdeħ. Ma tkunx fl-ewwel ftit, l-ewwel bidu nħoss niskomdu nkellmu. Qed tifhem? Għax kieku eżempju ħfirtlu kompletament, xin immur nkellmu. Xorta ħatħossok skomdu. Kieku ma nħoss kieku vera ħfirtu kompletament, xin immur nkellmu m'għandix problemi, mhux nħoss niskomdu tajt taf kif ħanajdlu. Ma mbagħad jekk toqgħod taħseb fuqha u ma ddejjaqx laqqas. Fimċet, najlek, Però nista' ngħid xi ħaġa. Nista' Nista' ngħid xi ħaġa mingħajr ma nsemmi l-persuna. Xera. Ħanajda u karsa jgħatonni. Min permess biex ma semx persona inti jew aħna wkoll. Dija ħer ma nsemmi l-persuna. Ma darba kellna show u kien se jkun hemm preżentatur magħna li kien se jkun imdaħħal fl-iskeċċis ta' min imissu. Nsajda jien. Ma tajt min il-persuna. Le. Xajġni. Tajt min il-preżentatur, għax konna l-ħesil. Ok, da gustus ħafna. Le, Kont insejta temmendi. Dal-prezentatur kien se jkun ġol sketches ma ta' minn imissu. U meta l-atturi talmu kollox. Da għalina. U konnina niġru għaraj. Konnina niġru għaraj. Biex jara l-skript u jara l-skript. Lejlet il-rehearsal għalenna isma jenna mela imma għandi bżon nbiddel l-skript. U aħna ġiri ħallu l-atturi bidlu l-skript biex jamlu komdu għal-jom. U ma minnix fas kbira. Imma mbagħad irċevejna skript lura. Differenti. L-ispeċta, aħna ovvjament minn missu titnejjek bin-nies, pensawa. Ma femiex. Biddila. Biex jgħid kemm għandu followers fuq l-Instagram. Eloġu tiegħu nnifsu kien. Tifaħħar li l-nnifsu. Eloġu kien dak. U biddel ħafna u Matthew u jiena u Carlos. Jiena Carlos li kull speċa ħadd. Hemmhekk naħseb l darba kelli l-bajt u għettarassi. Eżatt. Tipo jiena Carlos ħadna lura u madna xejn. Aħna nirċivu email mant Matthew lej din il-persuna Sisi Abigail u Carlos. Eżatt. Niftaħ l-email. Kien twil, U għetnajdlek ġifiri, jiena fil-kas mussennu Husem, ekke, u jiena tipo, darbati ma bel-show. Darbati ma bel-show. Għala, ġifiri. Ebxi dawna dawra. Ma dak eżempju dak jiena dak il-personin fil-verità, għas nistajt xfirtlu għax daħaseb hekk. Ġifieri qas fil-verità. Imma dik dik ma tix taħfer. Imma dak eżempju. Dak li weġġali mbagħad għax da, eżempju jiena mhux fuq ngħidlu ħanalmu kif jippreżenta, mhux għax m'hemmx bżonn ta' imma. We are treading on thin ice. Imma bħal dak, mhux ħammur fuq ngħidlu. Allora kif se jiġi jgħid. Ifhem, nisprobli jallimni kif għandi nagħmel flus, nisprobli. Le, ma parti ċajt kollu. Dik eżempju imma mhux fuq xi ħadd nagħlmu, għax jiena niddejjaq nagħlem. Kemm inqotek. Ħadd joqtek u ħallu Le, anzi, no pjaċir, anzi. Le, jien niddejjaq nagħlem. Iwa, u it's okay. Le, mhux m'għandna xejn. Fil-kummenti pruvaw jaqtaw minnu. Anzi, aħjar, m'għandna xejn kontra dil-persuna. Jien qed ngħidu li da l-iżbal tiegħu x'naħseb ħaseb ħażin dak iż-żmien. Li da ġie, mela aħna morna kol l-arba ġimgħat nagħmlu rehearsal. Kien show u ħanajda Le, tajt li mhux show. Show kien. Kbir, Kien show kbir. Kien show mela ħanejt eżatt ħambat jifma kif iridu, sejtu tawa. Kien show fi żmien fejn kulħadd kien id-dar. Sewwa, daw in-nies qabdu lilna biex aħna ndaħku n-nies mid-dar.
Naqblu? Fej soltu infatti qatt ma reġgħu qabduna u ħanerġa' ngħidha. Qatt ma qabbatuna ġejtu. Mela fajna television. Għax aħna skomdi, Fajna l-clips kollha fuq YouTube u ma reġgħux qabduna għax darba. skomdi, bro. Mela, u ħanejlek fejn ħrat jien. I love Matthew. Matthew, ejja minnem! U ħanejlek għal fejn ħrat. Mela. Nispera li dil-persuna tiġi tara x-show ta' Matthew li ħassir f'February. Oh yes, mandi xej kontra, ġaset najt kemmi ħazina li ġara. Mela ħna studjajna, u bdejni ġu rehearsals, u dal-persuna għatmaġi. U jina, għax nifemu direttara, da forsi, fil-kontrat, ma kellux għalfej jiġi, u vera, ma kellux għalfej jiġi. Għana stedinni biex jgħar rehearsal, biex ikun jaf xejġi. u jintegra ruħu fi Ma xogħol. taf kollu kontrat, jgħilek isma' ma rehearsals, ta' niġi l-axar rehearsals ta' dik il-ġimma. It's okay, mandi xej kontra. U ġejna u minni, mek u għaddit, u da ma semma xej, kret tajba. Mbagħad badda l-email u faqal. Qed tirrepeti ġa. Jelli faqal il-bubun, imma ma tiendek tal-ħadd ħajlek għalfej qabel ma bat l-email. Jiskoprejt. Sawa. Inti ma nafiex jien. Jiskoprejt tal-persuna, ġaħna kon nerba, qed jaqla daqsna kollha. Sawa, bħala flus. Daqsna kollha f'daqqa. Mela, ġek aħna din erba sawa, mela da qed jaqla iktar minna. Kellu l-flus biex qabbat il-xaħat biex joqodlu ma xi ħaġa ukoll għax ħajħallsu mill-but tiegħu u di qali li wieħed li kien ħajqogħdu. Sewwa ma ħanejt xejn għax ma nagħmel da. U jien xi skoprejt daw, qed mela tajjeb. Sorry, mela jiena mort. Blipja! Mela jiena Blipja u benti ma jitkellim. Mela jiena mill-tliet ġimgħat imur ir-rehearsals. Le, mill-tliet ġimgħat imur ir-rehearsals, sewwa. Fil-qosor, ħalli forsi għamma Nistudja. Da ma ġiex, u għet okej, ma ġiex. Jibat li dak l-email, niskopri li da qed jaqli iktar minna kollha, bil-ġvi li bad dak l-email biex imidlu l-iskript favori. Mux ovvja nibatlu hekk. U batlu l-ura. U qabel ma battu rejtu ġiex minn nisu kol biex nallina. Mux li l-Carlos, emma. Qabel ma nallina. Lina ħasadna. Morina xejn. Jumej qabel il-show. Nostra. U bat morna, dik, għaxu dik għetta. Eżatt, għax dik jumejn qabel il-show. Jumejn qabel il-show. U bat taf x'kienet tlawna. Le, ma zom, jien bet jagħmel ċaġa tajba wkoll. Għax ma sattilkom, jiena tallimt l-iskript tiegħu. Ħallih taddi tiegħu, ma naqgħux għalnek aħna. Kemm ħana. Qed tissejk di ma taħdimx tal-limtu xorta f'ġurnata ta' lejl tal-limtu biex immu. Li ġara fl-aħħar li daqqal mhux se nkun fuq il-park magħkom. Dik li ġara fl-aħħar ma kienx fuq il-park magħkom, dejjem kellna preżentatur ieħor magħna. Le, kien magħna. Kien magħna. Mela, kien. Le, kien magħna. Le, kien magħna, imma mbagħad. Imma konna qtajni l ħafna. Qtajna ħafna. Kien hemm xi ħadd hemmhekk tas-sound għalli prosit, għalli x'bajt għandek, għalli ħadd ma kellmu hekk il-da s'issa. Hekk għalli. Da għalli issa ħajja morru nkellmu għalli biex niċċiljaw għalli ma taqbadx ittieħ bil-pon. U jgħetlu x'inhu għetlu minn sawat in-nies. U mbagħad mort men, u l-iktar ħaġa dejqitni istja li dik eżempju naqbilx magħha, ma forsi għax iħoss bħalma nħoss jien. Għax da minnu Li ma ġiex jaffaċċak. Li da għalli tipo, sorry bro, ta' speċi ta' kif għalli ma rix niftiem ħażin, għetlu le. Għetlu, intu għax niftiem ħażin, għetlu ma jekk niġi fuqek jumej qabel show. U nagħmellek hekk. Imma ġej mort fuq l-iskript tiegħu biddiltulu kollu jidlu li jiena hekk iridu. Jidlu kif kont ħossok. U da jissu speċi, sorry. Imbagħad waqt is-serata baqa' xorta ma jkellimniex imma lili. Dejqitni naf. Infatti jien niftakar, mhux qed ngħidu ħabbada. Le, kien ħirex fuq l-istage, kellu kollu trap abjad. Ħajqannejk u farfartulu. U għadu mhux tkellimni. Għadda da, kullħat għal insomma, whatever, kullħat tal-greetings, u li ma għalli xorta. U jena mortu għattielu. Fimt, eżempju, dikum għad dejjani, għax ma kellux il-astennejta li... Għax ma kellux il-bajtu. Dik il-kelma. Ma jmarix li għanni. Kien issadu kam għala. Eżatt. U issa dik għax kullħat tal-greetings iġurxin. Eżatt. U kienet l-ewwel darba u l-unika darba li jienu Kevin Paul tkellimna mod profond tiftakar. Ija, Kevin kien hemm ukoll. Kevin kien hemm ukoll. Min hemm nafu. Int kont hemm ukoll. Kien hemm. Mela, min imissu. Inti naħseb. Le, jiena saqsejt. Kevin inti saqsi. Għax jiena dik saqsej. Kevin inti. Jiena saqsejt waħda s'issa. Jinsejx kien il-mistoqsija tiegħi. Waħda biss saqsejt, ara, u hekk qiegħda Mela, tfajta. nejli bissa. Kideb tal-white lights insejta. Mela, di miktuba. Alright. Dak il-gess ħallu għomna. Bil-fottamenti. Ima ħassaqsija. Ħan saqsija lil-Matthew. Oħra għalik ġeja. Mela, what is something a few people know about you and why? Nistajt minn kitba. Mela. Ludwig. Ludwig l-attur. Ludwig. Il-pop. X'in il-ħaġa li ma tantx jafu n-nies fuq. Wala.
Li ma tantx jafu. Fuqek. X'inhi xi ħaġa fek li ma tantx jafu fuq Matthew? Għandi l-kurżità jien. Anka jiena. Ma nafx. Hemm xi ħaġa li taħbija. Ejja, saħar, met. Le, nistax. Dik diffiċli. Naf. Ma affarijiet li ma jgħidhomx pubblikament li jkunu segreti. U kelli tafhom xorta taf kif dom ħafna biex għadhom. Naf. Naħseb xi ħaġa li nagħmel, jekk ngħidha nistema tan-nek, li xi ħaġa li nagħmel bħalma semmejtu intom, sepp jien nħobb b'mod vera salvaġġ. Niftakar f'xi ħadd vera randomly. U ngħid ħalli mbagħad ngħidu hello, right jew. Nkun nafu, da jkun għamel xi tip ta' impatt f'ħajti jew kun ħabib tiegħi, ġast biex nisimgħu jgħidli okej. Issa ma tħalli għannaqas nirrispondi lura, ma l-fatt li bagħat li jien naraħħa ngħid tara hekk vera random bagħat li met jullum. U inti normalment tgħidlek xi ħadd hekk random ta' ġej xi żopp. Naturalment hekk mhux vera. Meta jibgħatlek xi ħadd jiċempillek all right, għax jien nagħmilha wkoll fix-xogħol. Kif int? Għandi isma' dik l-isma' jew Biddel it-ton kollu. Xin nagħmilha wkoll feta xi xogħol sfortunatament. Imma din ħobb nagħmilha ħafna ħobb nibgħat messaġġ il dak li jkun biex nara kif inhu. U jekk xi ħadd għaddieli naf għala widnija li għandu problema nagħmel mess li nkellmu, mhux għax ħanejnu għax ħansolvielu. Ma ġas biex tkun hemm għalih. Ġas biex imqara l-ftit ħin da jgħidlek ara kellimni. Ħaseb fija. You're reaching out. Żgħira. Reaching out. Le, jien ma naf il-ħadd li għamilha bħal Matthew ħaġa. Imma mhux qed ngħidha biex tipu jgħidu l-nisti Ma dik ma konniex naf fuq. Jien ma konniex nafa fuqek, so. Inħobb nagħmilha. Xi ħadd li nkun inni ma narax. Ħaġa sabiħa. Le, mhux biss. Mija jam tagħmilha ħafna. Nagħmilha. Anka jekk jarani kwieta u l-għada jibgħat li għajdi l-bira konna kwieta, rajt inti? Mbagħad min ikun iktar viġin tiegħek iktar nagħmilha. Femt min ikun viġin tiegek tar nagħmel mezz li. Tifel ħelu. Li nkellimhom. Vera tifel ħelu. Nifmek issa kelli ta' nifmek jaħas. Mela, inti mis-seke bigi. Kemm fadlilna ħin għal mistoqsijiet, Aiden? 12 minutes. Issa bi 12 minutes ħal għamlu aħna. Mela fadlilna ħin għal tnej. Tit nagħmlu 12 minutes fuq ix-show? Natju għan saqsirilek. Ejja, mistoqsijiet. Illa, ġistu l-bajt. Tħobb il-komunikazzjoni verbali bħal dirty talk. Dirty talk? Ġifiri waqt il-moment tħobb li tużan aklimek. Ifim, laħa darba ġejtu għat li minix kinki. Ġifiri naħsibx li dirty talk huwa. Le? Il-forti tijaj naħsib. Ma tużax xejk l-impastat waqt Le? Jek jużawhom lilek, mhux inti tużhom. Iddejqek? Jek jużawhom li. Jek jużawhom li naħseb nuhu pjaċir jiena. Ejwa, nuhu pjaċir. Smajta kelli. Lew kelli tipprova ħafna. Taf x'inhi tagħmel ma. Kemm ħelwa dik it-tifla. Inti le. Differenti tiġi podcast u tifqaw klim ħażin, imma mbagħad waqt dak il-moment. U inti jidillek li dakollu li għat u għatajjeb xi ħaġa intimu sewwa. Probably dawru f'xi ċajta dirty talk tiegħu pereżempju jinnaf il-ċina maħmuġa dirty talk. Taf minnu l-life. Mela. Darba kellem il-waħda u ta' Ejwa, batet nieħdu f'xogħol. Xattila. Għaxina, konna ħanitbewsu konna u jettila, għaw sexy biex. Le, tal-life imma. Għaw sexy! U din ħastitek, nġibdet l-ura. Kienet minn dawek tal-Pepe, u ma l-iktar li nitħak. Perfect timing, Matthew, perfect timing. Tal-li nitħak, kelli tajli, għadik il-semmi, għadik il-sekka tajli. U l-iktar li tħak, timmaġ diket, English speaking, imma l-foxxomok tant għalli tajjeb bil-Malti. Li ħazditni, ostja, u jimbdejt nitħak f'wiċċa. U dik literalment taf kif abdet u telqet. Kelli t-dejja, ma fuq il-life u koll. Kelli dejja għal-life u koll. Ġiri kellimta tal-life imma? Ġiri kellimta tal-life jew le? Ġiri motux bieċir. Ifimni, il-life fil-verita kien jisu person oħra, inti għattilkom dik l-istoria ta' darba kien hemm xi ħadd. Le. Għatmatta. Darba kien hemm xi ħadd dik l-istorja. Għattilkom l-istorja, darba kien xi Darba konox waħdejn. Għabilt podcast xer baba. Fil-qosor. L-iktar darba li nksirt f'ħajti s'issa. Fil-qosor. Konox waħdejn.
U ħriġna ġobbar u kien hemm dal-ħabib tiegħi li Kevin jafu wkoll. Kevin ġatjattu wiċċu. Le, ma mhux dal-problema. Hemm ħafna ħbib komuni, U kien hemm dal-grupp nisa ma da. U xin nidħolek ma dit fajla jien. Daw kienu fis-sakra diġà daw il-grupp nisa. U li kienet fras il-mejda, għatli inti mhux daka u l-life. Għet li għajn, ta' fif, komplu għek. Għatli isma kurzita. Għatli il-pakket. Naħlif l-għek għatli. Il-pakket, temm isfel. Għatli dak tijak għek jo għatli fuq il-television ukun gbirek. Naħlif l-għek għatli. Wow! Bis-seri ta' kolla. Kiju kont wahdi kon najt wow. Ma kontx wahdi kienem. Ma dak jiġi sexual harassment ta' Ma raġel jaff differenti. U di għatli ħanara u ġvita maċċejt għajjen. Tant għalli ta' f'daqqa. U għabdetek daħlet idea? Le, għatis. Għabdetek, għelviru. Jena bajtek. Mux billi ma jizni frizzajt. Ftakart li MD warajja. Di ek, speċi. Da, ek jgħamil jħorġu barra għatbab suħni. U di għamletek, għalet, vera, u di minn nissa kolla. Jena għamilt, Għala. speċi, tajjeb. Għala xgħu bil-kontra. Let's talk about Għala xgħu bil-kontra. Eżat, għal-ħal bil-kontra. Eżat, let's talk about Bil-kontra spiċċa l-ħabs. Bil-kontra spiċċa l-ħabs. U ħazditni għaxin vera ma konx sejnu mux. U la, Let's talk about this. mux lar, ma let's say you got offended. Mux. Li mux il-kas, li naħseb 90% tal-irġiel naħseb we just don't get it. Yes. Let's be honest. Like, Ma naħsibx li għatu I don't kaza. think. I don't think. Like, I mean, jaff id-dejja imma. Imma Ma jdu mar l-pulizija, għaxdi mis-sitni. Usob li t-nejku bik. Probably t-neħa. U naħseb għalek. Naħseb, ma nafx. It could be. Jalla, I'm wrong. Le, naħseb. It could be we don't mind it because we know that there's gonna be That's built into us. But really and truly, jekk inti tara sew d-dawara. Imma bil-ber. That's assault. Comedian very job. That's assault. Ija, bil-ber. Għaxirat kollox u għast kelme. Bil-ber comedian very job għandu stand-up sħiħa, bieċa sħiħa. Fuq wahda she flicked his penis. Kienet qablu komedi. Għamlet il-parti taħħa u kien lef biex jitla u juni izla għamlet lu għek ma d-dubda. U tela jem, mifxul biex jgħamil il-bicċa tijaw. U ġifiri baqa bjaġu ma tej jaħsa fuq dil-ostra li għamlet lu għek u ħassu umiljat u kif di ħassa li tista tamel li għek, fimt? Ġifiri f-fetwatu. Din ġenerali ma ġifiri dil-ħagġa li. It's very unfair. Naħseb jena, Jena naħseb fuq, I don't know which direction to take. What direction? It's sexual assault. It is sexual assault. Sorry, per eżempju, ħanġu eżempju zaħir. It's very... Meta tmur. Għax aħna t-nitqom ma kieku għattajda mara t-najdu l-lallu. Mela. Xok. Semmi, hija osservazzjoni għamilt reċenti. Meta tkun jgħat post pubbliku fejem ħafna parties u clubs. Kemm il-darba ħanajt l-irġiel ġratilkom li tkunu għaddejjin u taqblek xi mara, għajdek come with me. Għazin ikunu promoters. Yes. Tista' timmaġinaw kieku Raġel jaqbad mara. Like, ġifieri, I don't mean to cause any issues. I know that this is the clubbing scene and it works because we know what sells. Imma this is reality li naraw ta' kull-jum. Ġifieri nista' nimmaġina raġel qiegħed f'nofs post pubbliku fejn isiru l-parties, qed titla' mara, oh come with me baby, għaserek. Kif kieku maċ promoters, ġifieri, jina u Carlos kon naħlif l-ek nejlek li għaddi għat maġratinna li jiġu nisaw jaqbduna minna. Come with me. Fimta ċajta. Għat maġew. Tipu għax Kevin, nisa jidu l come with me. Kieku għax promoters, Kevin, jahna kon jidu bro, għat maġratinna. Bro, kol ma dittamel, għabad kitarra. Ma nafx indo. Lef kem kienet kedda biex nabbi mara fi zmini. Nejdix ċajtħob. Yes, laqna. Nissa, di kullħat arsel karti, għaraw emxie mistoqsija vera tixtuq tamnu, ħanazlu wahda bejnietna ħaj rispondija kullħat.
Mine are very dark. It's all right. You end up dark. kolla bizbal. Jien għandi waħda. Jien għandi waħda tajba naħseb toġobkom. Mela inti. Mela Kevin, daqshekk. Tlaqna Kev, go for Mela. it. Di ħajrispondi għal kulħadd. Biex nagħlqu biha. Qatt ġejt tradut kif affettwatlek il-fema dwar ir-relazzjonijiet. Saħħitha u. Silenzju fuq Minn ħajibda. Kulħadd qed jaħseb fuq. Ġejt Id-batija li għaddejt. Heavy dal-podcast, guys. Heavy, oh. This was a very heavy podcast. Nice. Nice. Ma sabi. Naf, jina xintna l-axar. Allura heavy podcast. Aħfruli, mux għaxrit. Xħat li. Jena, naħseb, mux naħseb, inħost li ġej tradut, imma u koll lemmen li kif kont niraġuna jiena ma kienx jgħin li nifhem x'inhi s-sitwazzjoni. Tipo kunna aktar speċifiku. Vera, għaxan kajna t-nejda. Imma semmix, Imma ġili konferazzjoni u tipo I thought we were like this, but the reality was different. Jien kont gullible, ġivir nemmen kollox. Ġivir just illum il-ġurnata minn di l-esperienza, just I started to double think mux everywhere tax ma tix tkun ossessjonat laqqas. Imbeħe, għaddejt minn esperienza fej. Imma xieġifri għax inti fajta fuq. Għaxina nħoss, għaxina nħoss illi kważi tkun isek waqqajt il-ġebla fuq saqajk saċertu punt. Flima sens, tkun. Għax kun naif. Id-dejek xaħġa. U ma tajdix. Imma xorta tajt Iva biex minna li t-kontenta l-persuna. Di tejdu li xleħ. Ħanetkellem. Dik għandi minna. Ħanetkellem iktar naħseb. It's more of a, ma nafx t-tiklunix, imma bħala ġuvni u li għandi ħafna ħbib ġuventur tiegħi li fetu album miegħu. L-irġiel jagħmlu ħafna hekk. Naħseb l-irġiel jagħmluha ħafna. Ejwa. Għax intellaw il-mara fuq pedestal. Eżin. Tajjeb illi tnej li intom. Jo ma tix tisma' qrib. Kemm il-mara li r-raġel titrattaħ. Tajjeb. U l-mara. Imma di tiġri. Meta inti tkun too nice jew għaxum bat najdu too nice jew too bad. Ħafna darba najdu għax too good u jħassru nis. Kif ma rax. Jien naħseb authentic fl-ħar mill-aħħar. Ġifri jekk inti dik il-ħaġa tweġġak jew għandek dubju, l-aħjar tkun onest. Ija, dik hija t-talima li ħadd wara li isma' mill-bidu jiena nemmen ħafna li speċjalment l-ewwel 6 months ta' relazzjoni huma l-pedament. Mhux qed ngħidlek li wara ma jinbidlux affarijiet, imma l-ewwel 6 months. Naqbel. Isma' jiena nirrispetta li inti għandek dit tip ta' ħajja. Jiena personali ma naħsibx li din il-lifestyle tiegħek tiffitja fil-lifestyle tiegħi. I respect you because that's you. Is it something that you're willing to change? Where kont taħseb li di tgħix biha tgħix mingħajrha ħallihek fil-gas. Asqa noqogħdu għax imbagħad il-qoddim. Ħawweġġaw. U qabel ma kontx nagħmel għad il-ħaġa. Le, ġifieri dik hija xi ħaġa li tal-lim. Kont taċċetta? Qabel kont ngħid naħseb illi għax najt Iva u naqot nirreċta li ta' parsi għam okej. Fil-verta ma' li ketta meċa This is so important. Tkun faċċol. Tkun faċċol mal-persuna li għed frazzjoni maħħa. Fil-verta għed tikdeb. Għed tikdeb, eżatt. Imma tikdeb li l-għak nifsak u kol. Imma kalila. So you're showing something that you're not, it's not your true colors. Għara xieġi. Jaddizmin. Għax tibżalli titlifa. Jaddizmin. Esgur tibżalli titlifa. Jaddizmin. Deqek l-lum, deqek għada, persona oħra. Ma tafx. Tifhem? That's what I'm saying. Yes. Eżatt. Għatmu tajjeb li titradix li xaħat. Għat. Imma ġifiri għaddejt minn esperienzi li nħoss li naħseb I kind of... You call that a betrayal. You see that as a betrayal? Le, zom, li xaħti għalibile. Eżatt. Titkellem ġifiri ħafna drabi. Dik twassal taħseb li xaħti għalibile. Għala? Għax mintix kapaċi tu set a boundary u tajtijin dik le. Naqbel mija. Naqbel mija. Fil-verta tkun mintix tkun onest. Naqbel mija. It's a form of... Jiena dikna l-iktar ħaġa importanti fil-relazzjoni. Pero, li tkun onest. If I had to speak to myself, tkun dizar, sorry li ma konċ taf.
Because I didn't know. Yes, I I thought I forget. was doing the right Yes, thing. yes, yes. That's Mux hekk. experience mbagħad in Yes. relationships li inti isma'. Jekk hemm xi ħaġa dejqek, That I relate to perfectly. discuss it. Tipo, isma'. Imma kif għadna l-ewwel kif le mhux iktar ma tgħaddi u iktar ma tikber iktar titgħallem. Għax jiena- Imma l-onestà Imma meta f'relazzjoni. kont żgħir ġieli għamilt li qed U dik il-problema, sfortunatament ħadd ikber wissa kemm tispiċċa. Le, vera, L-onestan ġenerali. U tis- L-onestan kollu. Tikber kif. Le, mhux hekk. Le, anki fl-età. Taf tittekilja dak li ma tantx. Imma jien naħseb hemm element ukoll ta' kemm taf lilek innifsek u kemm inti b'saħħtek it's strength l-aħħar mill-aħħar. Ġifieri Imma inti kieku kellek twiġġiba l-mistoqsija. ħaw ġibha all l-mistoqsija. right, ma nispjela fuq di. Le, l-inti xina meta kont żgħir bħalli kont nagħmilha. Għax nibża li titla fil-persuna, ara noqgħod kwiet. Dak insecurity ta' Tkun insecure, kont se ngħid insecurity Tkun tiegħek. ġejja minnek. U bada tikber tajt issa I'm good there. Illum pereżempju jiena tant għex waħdi for so many years u kelli esperjenza illum I know li jekk ikolli relazzjoni ħadd ispiċċa ħadd dispjaċini ħafna, imma ma okay saying it. U naħseb this relationship is working so well. Because you're being My honest. relationships now are working so well. Discussing, oh. Because now ma li xaġa d-dejjaqni, Isma, u aħna konna nitkellmu ħafna fuq għadi. Għax It's Carlos good. kien jiġi għandi. It's good, ma. Jiġi ġabbi, tkellima. Jew jiġi, per eżempju, flok jgħid ħajtkellima, jiġi għandi jgħid ħanaqta, mux tajba li jadi, mux tajba. Għax ma jridx jiffaċċa. Najdu le, poġġu bil-qeda. Imma fuq dik, però Flok taqta. hemmhekk kien hemm elementi ieħor deep-seated ħafna fija li it affected me in other ways. But Xieġifieri? Le, ġifieri ma kontx trid naqta just for that reason. It was one of the reasons. Fimt li kont nispiċċa relazzjoni, li ma kontx lest U di biex tat- nidħol relazzjoni għax kont weġġajtu kull mara ma nibda nagħlob jew ċukkum daqshekk. Next. If ħafna drabi to settle these things, Tajba. most of the time it's just a simple question. Yes. Ok, naf li qed tirraġixxi b'dal-mod, imma x'inhi raġuni għaliex qed taġixxi b'dal-mod? X'qed idejjek? Le, it's a simple question imma mluġieħ. Le, hemm il-biża, hemm il-biża wkoll. imma tafu għabħa daqsi. Meta tkun weġġajt għax ma saqsejċ il-mistoqsija. Hija ħafna kbar. Ħafna kbar, ma t-reġi tajt isma, jiena ma saqsejċ il-mistoqsija l-axħar darba weġġajt. Issa qiegħed f'sitwazzjoni. Ħan saqsi il-mistoqsija. Eżatt, ħana xajn. Ħansina fil-verità. Ekku. Għalek, aħjar tweġġa u tafala. Eżatt. Li tweġġa u ma tafx. Naqbel 100%. Dik hija waħda li tibqa' inti għaddix tweġġa u għaddi żmien tibqa' tgħid imma. Closure, you're talking about closure. You get closure. Le, and be honest, too. I have an honest relationship. Isma jena, there's closure. Isma, jiena, per eżempju, persona fraġli, right? Issa ra għadni kam kelli xaħġa. Il-partner tijaj kien ser mixja ma mara, old friend. Right? Issa, ma fija xi ħażin. Ma dojlu ma jentaqaw, ħellu ħajmuru mixja. Jien. Meant your defense systems all go. I'm not comfortable with it, għax jien ma mux mixja wahdi ma raġel. Issa jien kif jiena. U dak il-ħin l-ewwel ħaġa tlu minix komda bija di, qed inweġġa u qed nibża. U baqa li mela ħassara. U jiena tlu le tħassarix. Immu għal-qas jaf ukoll. Għatlu nitkellmu, ħanaraw għaliex nibża. Semmilek xi ħaġa ta' dak mhux. Imma, aħjarek mill-li għatlu hu pjaċir ta' hu pjaċir u jiena waħdi d-dar sejra. Tifqa' moħħok. Madonna, u di mhux hekk jibdew l-affarijiet, ma mhumiex jofra. Ma dik those are your issues. Imma inti tmur mixja ma xi ħadd. Imma it's Ma true what mara, you're saying. tmur mixja ma mara waqt li qed frazzjoni mebi. Depends what mara. Waħda li kont iltaqa' maħfiż mill-iskola. Mhux ħabiba tal-kirxak bħali u bħalek. Le, tmur jew le? Eżin, inti qed hekk jibdew l-affarijiet. Jien, It's na. true, but ma jfissirx dejjem. Le, ma jfissirx But there's a dejjem. possibility. Lex inti tajdi inti hekk. Le, naħseb imma they are your defense mechanism. They are, but my question is inti Yes, I kif would, why not? Tmur mixja ma mara. Jekk għanna najt il-Abigail għasma. Per eżempju, Kerin, jekk jċemp il-li. Le, Karen is not someone. That is an important person in your life. It's not that. I'm saying someone li ma tantx tara. Inti tmur mixja ma stajla. Min, jien l-osti mur fija mal-kelli kiegu. Għaxra kelli. Inti. Isma' Tmur. le. Le. Ma mux brispet ta' kelli. Imma mbaddi li għan għalfej mandek xmur. Għalfej mandek xmur, ma laqas.
Dak kien jorqod magħha. Taf kelli fiex bispiega dispiegalu jorqod minn-nies magħha. għanti. Skola fl-imkien. Le, ma kienx jorqod magħha. Għada kan- Kieku għat li dak kien mal-mixja waħda li jorqod ngħidlek iva. Le, Jekk ma kienu. imma għada kemm is-separat. Fimtni? Oh, that was the reason. They were friends. Le, forsi tiftaħ qalba u nifhimha. Alright, imma jien għalija taf meta nkun komda Mirko batli the longest last question in the Yes. Għalli, xed titħaq, ma għajde xed titħaq. Mbatt għajdi. Xkonna t-najdu, jek jien taf x'nemmen, jien nkun komda kiena nafhom dawk in-nies. Kelli bħalek tasibha wkoll. Jekk tkun tafhom all right. Kelli, ħatkun okej kikun intom Ija, vera. Issa bl-istess, ma Għax kelli bl-istess. taf x'inħossin għalija. Ma bl-istess raġunament anke inti tista' tagħmel amma. Xiġifieri. Ġifieri, għax jiena mbagħad dik għalhekk nkun avukat tax-xitan. Għax di tad-dak, għax kelli darba t-tira. U wow, u raf kif għamletu. Xattilat, li ser mixja ma xar? Le, għar minn mixja, tellet ġat fi karozza. Isma di. Inti jew hi? Jien. U jiena, mela jien ġejt waġġata xogħol, mort id-darek, u dejjem nitissa ħin għal-kellin, saħħana saltart. U jien noqgħod nirrakkonta la kollox insomma. Ġin ninsamma, ħafna minnhom. Fil-qosor, Matthew. U xindiħlek fis-sodda, qed lejja madonna xettila xagħda rid immur għal waħda fil-ħodu biex noħodha l-filming. U dix insemmat waħda. Għaltli, xinu? Kienet nofsarjeda. U li għonet ek, għaltli, xinu? Da għamet. Għamet, bro, taf kif ġiet. U jienet, li baxġara. Għazik xaġuħra li r-raġel għatma jinduna xizzop għadu kem għal. Jienet najdek vera. U għadni mux għed nifem. Għaltli, xadik kem għattela għadda ħammur għal-wahda biex għadda l-filmi. U għadli t-najda jiena, għadli xinu għadli. Zor, imma di wahda, xieħa da. Għadli niprofa biex Tvenġila. Isma, wahda xieħa di ta' anzjana. Xandu x'jaqsam għal-tek. Għadli għamma di għanda 70 sena, ta' u bat jiena xin vera li baqet. Vera da t-dersew. Għadna għalli flek jekk. U xinaddek għadli iktar u iktar ġivjek kien ħataffilli di. Għadli. Etta vera da t-dersew. Etta ma di għanda 70 xizzop taf kif. U jina l-ħsib. Il-ħsib taħħa f'moħħi għat li jina l-mara ħanejna x'mandiġ biex iġi filming u ħammur għalija. Għaxin xorta għol il-filming u kien viċin. U mbatt fajtiela. Ma kelli. Għettila esma, għettila ġivin t-tajli. Sawa, għaxin jina kellna f'da ħafna. Ma mbagħad jiena kelli ġiġ dinji differenti. Qed tajli, nkunu rehearsal, għax diġi li ġrat bija meta jien kon żgħir. U qegħdin naf x'imkien il-bot, sewwa. Di m'għandix biex tasal id-dar? M'għandix biex tasal id-dar, u tal-linja wafqet. Ma wasalix. Ja, le, u għar minn hekk, ġvitajta vera senarju antipatika. Kulħadd jaf li jiena eżempju miswieqi u di toqgħod Pembroke. Kulħadd, ġifieri awtomatikament. Matthew. Mismu Matthew twassalna għal di hu. Tista' tgħidli xi żobb ħanajdilha li. Le, għax għad tfajla u ħatuħu għalija. Tista' tgħidli jien kemm ħanannik. X'inhu? Isma' le. Ġifieri x'ħatajt. U kelli taf għadli mela, tajt xejn, għadli qed lemma jekk kulħadd ħares lejk u jgħidlek isma' Matthew miswieta, Matthew wassalna u inti. Fil-verità, inti tkun qed jekk tgħid xi ħaġa qed tagħmel qed iġib lilha tidherkera l-kelm. Fimti? Ma jekk tajt isma' għax ma tux kost tfajla. Le, u jinider jinoxxu kol, sawdu l-mara, imma u ma stajċ nispiega xila bxej. Matthew, daqshekk. Le, ma t-tella l-ora raġel tajjeb, għadli ma raġel, għadli raġel, u. Zom. Le, zom. U għara kemmi ironika l-ħajja, għax raġel okej. Jina darba kienem wieħed. Di tad-daħku kol, għax nibla kol zoppek. Kollet namlu show, le, bad titħak fuq għakeni. Naħlef li show. Insejt għal-mistoqsija, tanti dum. Le, le. Ta' tradiment. Naħlef, guys, li l-stand-up ħajkun mux itwal minn 90 minuta. Naħlef. Mux se tamlu 3 sijat. Mela mara le, mux tajjeb mara, li ħanejna ħawassala, xettelej maħna meċi ħazin. Imma raġel okej, darba kienem raġel jien. U konna 3 tim da show. U da kien barrani. U jina xinna raħ mux jitkellem, għetħan kelmu l-dat, bġossu komdu. U da għabat jitkellem, u għek. U jina s-sumejt li da, taf kif, gejju, kelli hins. U min kienu josib da show, da kien joqot il-bot. U jien kon noqot viċin, da kien joqot il-gżira, jien timur s-swiqi.
Ejna, konna frilu, dam flok għabba taxi, ħawaslu jien. L-axar ġurnata da, bis-serita kollet najl. Iwaslu jien. Għaxek raġel okej, għalt li kelli. Niqaf iwaslu din l-taddar. U daħalli. U da, jien għetlu ċaw bro, tipo l-axar ġurnata. Importanti raġuni għavjatlu bro. Bro, għanet jgħajda bro, għax U importanti. da għamilli, xammur biex noħodlu bidi. U da għamilli, jisu ek, jisu zaħifu kuxtejja, mux biler. U jisu ħajbusni, jien għamiltek, zob. U jien għetnejt, xizzob ġara. Da għahda, da ġejek, jien għetnejt ċaw bro, u da ġej, u jien zom. Jienu għanġbit l-ura, da nħasat, u jien speċi zom. U jien għal da kelli semmejti l-ġviri fit-tlettir sħaħe, da jisum bela. U tipo, U kelli xkien? jien lox dejt nistħi ħabba fi, għax dejt nejt għal da kif ksirtu jien. Ma bdejt nejt, le għalla nerdaw. Fimġe speċi, fimġe najlek. Mental discussion going on. U da għamek, kelli da xaħtli, għatli, u titħak, għatli ma dak mandux jasam, għatli mux vera. Tela dak mux l-istess ħagġa, tela dak il-raġel. Le, differenza, ħana l-megdi, ikkalmana. Għatli xkad il-suq għabad l-eksajk waqt il-roundabout, xtamil. Niqaf non il-handbrake. Għan nispiegalek. Kelli taf li mandekx. Stenna, ħati konkludint, Carlos. Kelli taf li mandekx ħajra. Tagħmel xi ħaġa ma' dar raġel. Ma qas lejli l-soħra. Imma ġo moħħa jaf li kollok il-ħajra tagħmel xi ħaġa ma' dik Imma l-problema tagħha. li għadha tidher tajjeb. Il-problema tagħha, mhux u kelli tiegħu. tikrea li Le, scenarju. miskina. X'jekk mislek saqajk waqt li qed tikser f'roundabout jew mal-kissa tal-konsol. Kelly. X'tagħmel għad li ħana x'tagħmel? Kelly, I love X'tagħmel you. nibbuttaħħa mill-karozza. Kelli, I love you. Carlos għala il-program. Le, ma sekonda. Għala il-program. Mela, guys, grazzi ħafna. Le, għajtilk l-opinjoni Jiena ma tiegħek. ġejx tradut minn persuna, ġejt tradut minn Abigail. emozzjoni. How interesting. Kelli reazzjoni ma' persuna li kont vera ħafna fija u f'daqqa spiċċat. And I couldn't believe it, I couldn't accept it. Like, boom, illum you're up here and the next day you're a stranger, like, bye. U affettat ħafna reazzjoni, għax mbagħad kull persona kelli wara xi bord Brantovi għax ma stajtx norbot. U ġara dawk il-situazzjoni tkun. So it wasn't a person, għax I don't think that I was ever betrayed by a person, but I was betrayed by emotion. Betrayed by being in love. By being madly in love, yes. And that affected me a lot, and it took me until very recently to come out of U it. tibqa taħseb li ħaterġa tiġri, Mhux that's hekk, declare when you carry it with you. Malli dik l-initial interess jibda jew tara xi ħaġa li ma toġbokx, jew hekk. Imma il-problema mhux għax irrid, it's not something I think about or I consider, it's something illi the emotion goes skin deep. It doesn't go through to your heart. So my heart is literally shame, zero. The attraction is there, the physicality is there. Even ma the it's affection closed, is there. it's Imma closed. għek mejjet. Issa li issa terġa' titwienet. Issa inħajt bidlet mod radikali. Proċessu. Radikali. Proċess. Guys, ħattu buzz. Proset, guys. Ta' Ġiper il-gifts. Daqseb. Yes, gifts. Proset. Twil, kien propja, din over. Mirko, ara. Sorry, Mirko. Twil. I am physically... Kem? Ma stawx. Over. I am physically... U għeja vera. Ġurnata xogħol. Taf torta menu, Kevin, taf torta menu. Torta dal-mat ma jaqax. Jajt, ma non. Bħal dik ta' diska. Torta min! Poġġi, Jaqna mela-dis, ħala ilek illu, mara. Ħalli kun vera ferra. Għaw, improvjajna mela ħaddarba, ma kellix gifti. Ejja, etfa. Edin 50 minut over. Go, tlaqna. Mela, daw tal-online intimates. Għandek per eżempju kondom, softoj jitkellem. Softoj? Sotu jitkellem. Xjaj, emma, ħna me damage da. Le, sa jitkellem, feċċan. Xejkja. Mux jitkellem li. Nasab dun bidlu l-battery. Għandek per eżempju massaġ oil biex toqta mal massaġ il-kelly. Stenna, le, stenna. Xinu, il-bis Long lasting. Ħarġ għandek inti. Long lasting da. id-dumma tiġi. Għanna dal-stress tickles. Stress tickles, dawna biex toqgħod meta jkun Professor ħafna Stajma, Da long lasting. Moisturizer. Dak x'inhu? Ħanaraw?
Hyaluronic cream. U per eżempju, Matthew għandu sleeping mask. Għax mux affarijiet ta' sess biss, anka affarijiet bħal tagħmel Mela, anka da. Ma dik li sleeping mask biex inni mamula. bil-krema. Max krema. Le! U minn għanna għandkom daw, guys, għara. Thank you very much. Jafas, nikxfu l-karti mag. Dan dum maniġi, ġviri. Le! Messaċ, għala messaċ. Il-loba fej kulħadd jitlef id-dinjeta. Grazzi ħafna, ħanamlu kwarta issa, 2 minutes, kwarta. Grazzi. Grazzi Talli konta se open, guys. Thank you ħafna. Grazzi Customized Nation Proset, Almas. Matt. Thank you. Well done. Thank you guys, thank you. Għamur noqdu. Thank you, Matt. Ħammur norqot wara dan. Xifna l-karti ta' Matt. Narawkom għax-show ta' Matthew, 21, 22, 23. February. X'March. Ticket Monty. Ticket Monty s-sajt. Inna tajtni hudu. Take Two jixtieq jirringrazzja lil Hansa Wines and Spirits, onlineintimates.com, Nokla, Customized Nation, Country Terrace, Ultimate, Lourdes Optician, Fior di Vita, OK Home, Donut King, Cheap Trolley, CMYK.